وسطا سيجي وسط لكم من بيوت ويزدم جيم بريكر كيكس بوتيك جيم او ذا باربر روم. Antonello bada jisalmi l-kom jatikom meħba l-15 l-epizodju mis-sensiela botta u risposta fejn lejla ser nitkelmu fuq il-derbi d-Italia bejn Juventus u Inter ser ikonna nar il-ħat li ġej fil-disa neqsin kwart ġawa l-Allianz Stadium ta' Turin għal dan il-għan il-lejla mi fuq il-panel ser ikonna kif għedin taraw żewġ rappresentanti ta' timijiet li ser ikonna tjilabu din l-sfida nar il-ħat li ġej li huma Edin Vella, supporter ta' Juventus u Nicole Gatt li hija partitarja ta' Inter. Ġa minn issa nixtieq nirringrazzja lil mistidna tagħna tal-li llejla u ġobhom jattendu għal dan il-programm. Infakrukom illi jekk tixtiequ tgħidu tagħkom fuq dak kollu li qegħdin niddiskutu matul il-programm tal-lejla, intom tistgħu tagħmlu dan billi titħlu fis-sezzjoni illi għandna apposta miftuħa għalikom bil-kummenti u ovvjament neħġukom t-interagġixxu magħna il-mistednin qed naraw ukoll illi diġà għandna xi kummenti qegħdin ukoll neħdu piċċa qed naraw diġà xi likes ukoll inħeġukom ukoll tinaqdu magħna għad-diskussjoni. Mela, grafiċi ma lħaqniex għamilna l-lum ta' riżultati tal-Europa League u tal-Konferenz League biss matul il-programm xorta waħda ser nsibu il-matul maniera kif naġġornawkom. Mill-logħbiet li ntlabu s-sissa però li nista' ngħidilkom huwa illi Manchester United elbu lil fl-Europa League Real Sociedad wieħed b'xejn iżda dan ma kienx biżejjed biex it-tim ta' Erik Ten Hag jirbaħ il-grupp għal daqstant il-United se jkollhom jilagħbu l-playoffs fil-waqt li Lazio tilfu wieħed b'xejn u ġew relegati fil-UEFA Europa Conference League għal dawk li ovvjament jinvolvu il-timijiet Ingliżi u Taljani. Mill-UEFA Europa Conference League mbagħad Fiorentina tirbaħ 3 b'xejn kontra il-team ta' Riga biex niftamu dak il-team il-qala l-Hibs iżda ma kienx biżjed biex jirbħu l-grupp għaliex il-Baza Kexxir ġabu punti daqs il-Fjorentina biss it-torok għandhom il-konfronti diretti aħjar. Iżda aġġornamenti se jrid intuhomkom matul il-prosegwu tal-programm kif qedtilkom. Barra minn hekk ukoll illum għanna xi logħbiet mill-kampjonat BOV Challenge li wkoll tagħhom se nbuhom naġġornawkom. Iktar kmin illum Marsa rebħu 2 b'xejn kontra Lee Athletic, Bilda Tepej u Alinio Valdo Gonsalves iskurjaw il-gowls tal-vantaġġ Marsi. Matul il-programm tal-lum se nkunu qed insommukom aġġornati fuq żewġ logħbiet oħra minn dan il-kampjonat illi huma Swiki United Sliema Wanderers u Zurri Vittorioza Stars żewġ logħbiet li qed jintlagħbu bħalissa fil-waqt illi fejn jidħlu Europa League l-attenzjoni prinċipali tagħna ħad tkun fuq il-logħbiet Arsenal Zurich Roma Ludogorets fil-waqt illi mill-UEFA Europa Conference League se nkunu qegħdin nagħtu naqra każ iżjed il-logħba biex Steaua Bukarest u West Ham United. Mingħajr ma ninsew ukoll mill-Europa League il-logħba ta' l-Union Saint-Gilloise illi fiha ukoll diġà tilgħabu kontra l-Union Berlin u fiha ukoll il-plejer internazzjonali Malti Teddy Teuma għal daqstant komplu segwuna u komplu wkoll segwu d-diskussjoni li ser ikollna l-lejla. Mela, nibdew nitkellmu naqa' mal-mistednin tagħna, Edim u Nicole, l-ewwel grazzi tal-li l-lejla aċċettajtu li tingħaqdu magħna. Qabel ma nibdew nitkellmu ftit fuq id-derbi d'Italja, tajjeb li nagħtu naqra ħarsa lura
U li tkellmu ftit fuq il-mixja tat-timijiet rispettivi tagħkom fl-Ewropa fejn bażikament dak li l-pronostiku ta' ħafna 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 tbassir ma seħħx. Nanzi nazzarda ngħid seħħ il-kontra il għaliex l-Inter ikkwalifikaw għall-aħħar 16 u Juventus ġew relegati għall-Europa League. X'inhu huma reazzjonijiet tagħkom għal dak li rajtu mit-tim rispettiv tagħkom f'dan l-ewwel fażi tal-UEFA Champions League, qegħdin naħseb tajjeb nagħmlu naqra tal-ġentlomi u nagħtu preċedenza lis-sinjorina. Nicole, fidejk. Mela, nixtieq nibda billi nsellem lilkom Antonella u Edim, kif ukoll dawkolla li qed isegwuna. Nixtieq ukoll nirringrazzja tal-opportunità li tajtni biex nkun parti minn din id-diskussjoni ferm interessanti. Iva, rigward l-Inter u l-fatt li għamluha mal-aħħar 16. Ninsa sorpriża, għax ovvjament l-ewwel ħanieħu nibda naqa hekk minn minn taraw il-polos bħal speċi. Ovvjament meta tkun ħatikkwalifika għaċ-Champions League, ovvjament tkun qed tistenna li ħatiltaqa' ma' xi avversarji diffiċli. Imma l-grupp li sabu ruħhom fih l-Inter kif ħafna sejħulu huwa l-group of death. Ġifieri huwa kif taqba' tgħid, kien naqa' ta' xokk għalija bħala partitarja tal-Inter li nsibru ħima mal-Bayern, mal-Barcellona li ovvjament daw huma timijiet li lhom jibnu u għandhom ħafna esperjenza f'din tazza. Issa, ħanibda mill-Bayern. Il-Bayern ovvjament huwa tim saħtu u għalija, u naħseb mhux għalija biss, naħseb ħafna jistgħu jaqblu miegħi, li l-Bayern għadu t-tim wieħed jew kellha wieħed mit-teams li huma favoriti biex jieħdu ċ-Champions League. Min-naħa l-oħra mill-Barcellona li għalkemm riċentament iltaqgħu ma' xi diffikultajiet fil-lig domestiku tajjeb li wieħed jinnota li vera sejrin tajbin, daw qatt għandhom rebħa waħda, qatt għandhom telfa waħda biss. Ilhom jirbħu għalgħu verament ftit gowls u għalija jekk mhux sejra żball xi erbhom. U l-logħba li tilfu, tilfuha mar-Real. Jiġifieri dik tista' tgħid il-klassiku dejjem tkun naqa logħba tgħid li jisek ma tistax tipprevedi se jiġri. Ovvjament l-Inter minn dejjem kellhom dal-aħħar snin kellhom ħafna polos diffiċli, tista' tgħid dejjem insertaw ir-Real jew il-Barsa, insertaw it-Tottenham ukoll. Li eventualment kienu spiċċaw fil-finali tat-tazza meta propju l-Inter ġew kontrihom fil-gruppi. Nicole, ħanwaqfek sekonda li x'għandna aġġornament mill-Victor Tedesco Stadium 9 minuti lob Sliema Wanderers jiftħu l-iskor kontra Swiqi United permezz ta' Mark Sherry, il-kaptan tal-Blues. Għal daqstant sejn Sliema Wanderers 1 Swiqi United 2. Tista' tkompli. Grazzi. Kif kont qed ngħidilkom l-ewwel relazzjoni li kelli għall-porza tal-Inter kienet kif taqba' tgħid naqa' waħda ta' mixed feelings. Minn banda kont naf li kellhom li l-Inter kellhom challenge diffiċli quddiemhom għax kif bdejna ngħidu l-Barsa u l-Bayern huma ġiex timijiet li verament għandhom esperjenza f'din il-kompetizzjoni. Però mill-bidu qisni kont qed nittama li l-Inter jiġbru naqa punti imqar home kontra l-Barsa kif verament hekk ġara. Il-Bayern ovvjament kif qedtilkom għalija huma wieħed mit-timijiet li l-iktar favoriti biex jieħdu din it-tazza, ġifieri konna fli kienet ħad tkun diffiċli. Nemmen ukoll li l-rebħa kontra Liverpool f'Anfield għalkemm ma tax permess l-Inter li għaddu around ta' wara. Xorta nemmen li għanqlet fit-tim ċertu konfidenza biex u għened biex din is-sena għajna xinna nieħdu drop mal-Barcellona ġewwa l-ground tagħhom, ġewwa l-Camp Nou li għalija wkoll rajta verament diffiċli. Speċjalment da kollu li nqala ftit qabel il-logħba li nieħdu dro aħseb u wara li kellna kważi kważi biċ-ċans li nieħdu rebħa ġejna vera verament li.
Ġifiri naħseb ir-rebħa ma' Liverpool u id-dro mal-Barcelona ta' dis-sena it-tnejn li huma away għall-Inter naħseb anqlet u ta' dik il-boost li t-tim u dawret li t-tim b'enerġija pożittiva anka rawnd li jmiss li all right aħna paspeċi kapaċi li anka jekk nintertaw xi tim ieħor naqa' diffiċli kif ovvjament dejjem jiġri iktar ma tavvanza f'din il-kompetizzjoni. Jafu li anka away jistgħu jagħmlu dik ix-xi ħaġa biex forsi jiġbru riżultat favorevoli għalihom. Ta' pwis, edin, ovvjament id-deluzjoni. Mela, l-ewwel nett inselmilkom u nirringrazzjak tal-istadin Antonello. Ovvjament anticipajtni u żgħid il-kelma deluzjoni jien inżidlek diżappunt, inżidlek diżastru. Hemm ħafna aġġettivi negattivi li tista' tiddiskrivi l-miġġa tal-Juventus fil-fażi tal-gruppi ta' din is-sena. Jiena l-iktar jiena li titlef logħba jew li titlef serje tal-logħob miex ħaġa li tant iddejjaqni hija parti minn logħba. Jiena l-atteġġjament kien qed iddejjaqni ħafna li pereżempju li l-bieraħ b'tim bejn injuries u suspension għax kien għal Danilo sospiż. B'tim li kellu madwar 10 jew 11 player nies. Li all right tlifna imma by far naħseb li kienet l-aħjar logħba li labna. Li tim b'dawk l-injuries kollha jilab il-lob illi labna l-bieraħ. Meta mbagħad konna max ħanejt full team, max Kieza u Pogba ta' Kieza l-bieraħ l-aħħar 20 minuta ma labu xejda l-istaġun. Imma meta konna kważi full team, l-atteġġjament kien pjuttost negattiv, tara players illi jilabu b'nofs ta' team mentalment qisu anka fiżikament qisu wara l-ewwel 20 minuta jgħija u kien pattern li rajnih anka fil-lig. Per eżempju, jiena l-ewwel logħba home, sorry, l-ewwel logħba tal-grupp kienet away mal-PSG. Inkun onest kont qed nistenna telfa. Fl-ewwel half, iż-żewġ goals li skuraw il-PSG kienu żewġ goals li jien naħseb tim aħjar ma kienx jaqlhom. Sorry, tim aħjar xorta kien jaqlhom rid ngħid għaliex kienu goals li naħseb kienu impossibbli li twaqafhom milli jidħlu. U komplejna l-ewwel ħaf li naħseb li kieku Mbappé ma kienx egoist, jaf konna nitlu fl-ewwel ħaf tlieta forsi erba minn taħt. Fit-tieni ħaf imbagħad rajna naqra iktar karattru. Ġibna t-tuan, ġejna r-viċin biex nġibbu t-tutu, imma trud bitgħu il-PSG ma serqu xejn billi rebħulna dakinhar. Mal-Maccabi Haifa home logħba li suppost kellha tkun straightforward. Bdejna tajjeb, ġibna 2-0, mbagħad lajna 2-1 li all right tista' tiġri, imma again jien mbagħad li interessani hu l-atteġġjament għax inti tim jista' jaħseb u jiskurja għalhekk tiġri ħafna. Imma fejn qabel tim kien forsi jaħsadna u xorta konna nibqgħu fil-kontroll tal-logħba. Spiċċajna f'70th minute qed niddefendu f'darna mal-Maccabi Haifa. Mbagħad tankfur ġibna 3-1. Il-logħba ewwel mal-Maccabi Haifa naħseb li kienet l-ar logħba li labna dal-istaġun. Qed not il-logħba ġifieri labna fil-lig ukoll. Fajnija dik kienet l-ar performance biex li inti bil-kemm ta' tixut li t-tim qiegħed jattakka u da alright kulħadd jaf it-tik logħba llum il-ġurnat. Imma at the end of the day dawn huma l-Maccabi Haifa. Mhumiex il-Barcellona ta' Guardiola tal-2011. Huma l-Maccabi Haifa. Li suppost meta telat il-polza dawk kellhom ikunu 6 punti ġewwa. Mbagħad kellna l-logħba mal-Benfica away li rajna kif qal Del Piero. Del Piero fuq Sky Italia wara l-logħba qal li rajna żewġ timijiet kompletament differenti meta qed nagħmlu l-Juventus għax it-tim beda b'mod negattiv immens, bla ħeġġa, kulħadd kien jaf li kienet must win imma qisu xejn mhux xejn. Ksirna rekord li kienet l-ewwel darba li tħallna fl-ewwel taqsima tal-logħba tal-Champions League u anka tal-Ewropa proprjament, ġiet noddu l-UEFA Cup u l-Europa League ukoll. Tieta b'xejn minn taħt fil-half time,
kifu mbagħad Allegri fl-aħħar fl-aħħar ta' ċans l-żar, l-tlet plejers li għadhom żar, it-tim qam fuq tiegħu u ġejna viċin li anke nġibu l-erba' berba'. Xorta ma kienx ikun biżejjed, imma jien ngħid għalija tal-inqas rajt atteġġjament. Issa ġejna t-tielet fil-grupp, jiena nkun sinċir. Għadni nċerti jekk konċ nippreferi li niġu l-aħħar fil-grupp u ma naddux għall-Europa League, jew niġux it-tielet. Ir-raġunijiet huma li aħna kif qegħdin diġà kedda kbira biex niġu top 4 fil-lig. Issa la qegħdin fl-Europa League jiena rrid li jew b'xi mod nirbħuha li ma naħsibx li ħanirbħuha, jew nkella ninqalgħu mill-ewwel. Illa għaliex jiena nippreferi ma nirbaħ xejn u nidħol Champions League. Issa l-Europa League jekk aħna immaġina naslu final u nitilfuha. Dawk għandek jekk totti round of 32, round of 16 u l-complementary rounds, għandek disalobiet kollox, disalobiet ekstra ma' dawk li diġa għanna. Diġa it-tim bl-injuries li hemm u bil-nuqqas ta' kwalità li hemm ukoll mhux qed tagħha, aħseb wara jekk nibdew nilagħbu l-ħamis u nilagħbu s-sibt jew il-ħadd ukoll. Allura jien tgħidli kuntent li għaddejna l-Europa League flokqajna barra ngħidlek il-verità hi li jekk nirbħu l-Europa League u mbagħad fil-League nistgħu niġu għalija 17-il post, nkun kontent għax naqas tagħna Champions League għas sena d-dieħna. Imma jekk ikolli il-foresight li naf jekk kux li kux ħarpoja, u l-għanej l-għek ismejna għalija naqqala wissa fil round of 32, niġu ma minn niġu, nifokaw fuq il-lig, ħalli forsi niġu top 4. Dikki għal opinjoni tiegħi sissa fuq il-Juventus l-Europa dan l-istaġun. Infatti, u koll tajab li najdu li issa nhar it-tnejn se jkun hemm il-Polots. U sew Inter u sew Juventus ser kollhom it-timijiet li ħanejdu hekk iridu sa ċertu punt jekk ma jimpurtax inżid xi ħaġa oħra. Bħala kumment sportiv ta' ġifieri jiena u inti Antonella l-ħabib kemm 13-14-il sena nitkellmu b'mod vera ċara aħna li huwa bejn il-logħbiet li jussir jidhru l-iswed. Jien bħala supporter sportiv nemmen li l-Barċellona ħadu li ħaqhom. Għax il-kumment. Permetti li ftit kemm ninterrompik sekonda, għandna aġġornament minn ġewwa l-Emirates Stadium din id-darba Arsenal wieħed Zürich xej jiskurja kien intieni fi 17-il minuta. Li kont qed ngħidu li bħala bniedem minn Justin Hopp l-isport, issa alright jiena Juventin, rivali tagħna ovvjament huma kull tim li hemm fl-Italja, inkluż it-timijiet provinċjali kollha, aħseb wara l-Inter. Imma naħseb li l-Barċellona ħadu li ħaqhom li m'għaddew xi għaliex l-arroganza u l-ksuħat li bdejt nara mill-kampu tagħhom speċjalment ikolli if I had to pinpoint speċjalment minn Xavi nnifsu illi player kbir wieħed mill-aħjar ta' kull żmien fil-pożizzjoni tiegħu, però coach għadu ovvjament għadu mhux ejju u muħadd. U li titkellem dak il-mod fuq avversarju li huwa validu. Hekk dak id-disrispett jekk qed niftakar sew ikkoraġuni jekk għandi żball, minn għalija anke ġew band li jilbsu xi gerjiet tal-Inter jew x'gigiet tal-Inter. Da, laqqas fl-stadium tagħna ma tiġri meta jiġu l-Inter in-Napli, eċetera. U baqa' jilmin ta' fuq ċerti epiżodi anke sal-bira stess. Xavi, jiena dik rispett kont wieħed. Jekk tippermettilni sekonda, diġà qed ta' video soħra, però bir-rispett kollu lej supporters tal-Barċellona li forsi qed isegwuna u ma nafx nikol jekk taqbilx ma naħsib tiegħi, jiena naħseb illi l-Barċellona għadhom taħt il-fatt illi ċaħħadnihom milli jollu l-bandiera katalana fis-Santiago Bernabeu fl-2010. Ma nafx jekk nikol tiċċiżdiet xi ħaġa fuq dan il-ħsieb. Ekku, eħe, naqbel miegħek, naħseb li ma kienx atteġġjament korrett dal li jagħmlu. Kont nistenna ħafna aħjar kif qedtu intom, speċjalment minn Xavi, li meta jkollok il-coach huwa l-ewwel bniedem leader qishek anke f'konferenzi u x'naf jiena u mar u baqa' sa kif qed inti sa ftit tal-jiem sal-bieraħ li baqa' moħħu fl-Inter.
kien atteġġiment antisportiv ħafna. Fl-opinjoni tiegħi kien għax daħan għajrek li tgħid isma' li inti turi l-konfidenza fil-plejers tiegħek li tgħid dinja logħba mas twin dawn huma affarijiet li kull koċ għandu jgħidhom naħseb hemmhekk ħadd ma jgħid xejn kontri. Imma l-atteġġiment arroganti li kien qed ikollu issa jiena Xavi jiena ammiratur kbir tiegħu u l-Barċellona fl-aħħar naħseb mill-2006 law kienu taqta' ovvjament l-aħħar ftit tasni fejn kellhom daqsxejn inkwiet. Naħseb kienu għalġojtu, għacċa l-kullħat, li fal-minni jelab kontri jom, ovvjament. Imma dik it-tip ta' arroganza d-dajaqni, għax hemm differenza bej turi konfidenza fi kien nifsek u fit-tim tijak, u jisek tpenġi l-opponent tijak jisu xie dilettant. U li mbagħad naħseb iċ-ċirasa fuq il-kejk, naħseb speċja, kienet għalija li Juventus, naħseb wara għal-minu zomma l-Inter. Li minnalija kien it-tieni gowl skurjaw l-Inter fiex jimpike qed jgħidu lhom il-pass biex ikkalma u ma' xejn u l-ballu spiċċa daħal xorta. Pikelli dak li tiżra taħsad. Pikelli mdorri jidħol fil-kontroversi ma' l-Inter, pikelli llum ukoll ħabba llum il-tira. Il-sajt il-tira mill-futbol mill-awb. Sa dan it-tant biex inwieġeb il-Raymond mifsud li qed jistaqsi għar-rappreżentant tal-Milan. Raymond, il-tema tal-lum hija l-logħba Juventus Inter li se jkollna nhar il-ħadd. Ovvjament ikollna ħafna okkażjonijiet fejn ikollna wkoll supporters tal-Milan preżenti fosthom jekk forsi issegwina b'mod regolari il-programmi ta' kważi darbtejn tlieta fil-ġimgħa li qed nagħmlu ta' Mixzone fejn għandna bniedem iżomm għall-Milan li minnhom nixtieq insa nliblu l-ħabib kbir tiegħi Clayton Zammit iċ-ċomba li wara kull logħba tal-Milan. Jidħol jgħid tiegħu fuq il-logħba tal-Milan. Biss Raymond illejla ser nkun qed niddiskutu il-logħba Juventus Inter għal daqsna ovvjament l-ispazju jrid ikun għas-supporters tal-Juventus u tal-Inter. Ovvjament drabi oħra ser ikollna matul l-istaġun ta' bottaw risposta fejn se jkollna rappreżentanti tal-Milan u nieħu l-okkażjoni wkoll biex nfakkar li ovvjament l-inviti lill-Milan Clubs se joħorġu meta dan jasal il-waqt. Biss, l-ura għall-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej. Issa aħna bdew nitkellmu naqra fuq il-kampjonat u naħseb li sew l-Inter sew il-Juventus ma kellhomx il-bidu illa ħafna stennew li ser ikollhom. Min taħsbu li ser imur l-isfida ta' nhar il-ħadd bħala l-favorit. Edim, f'idejk għax intom hom. L-ironija hi li fl-istess weekend fejn hemm Juventus Inter. Hemm żewġ timijiet li forsi storikament u forsi kultant on paper huma kwotati jinqas imma naħseb ħadd tkun lobiżba qed nirreferi għal Atalanta Napoli. Fil-każ ta' Juventus Inter nitkellem b'mod oġġettiv. Naħseb li jekk ikun hemm atmosfera suret in-nies fl-istadium, naħseb dik kapaċi tina dik in-naqra ta' spinta, però tim b'tim. Jiena u di qed tielek meta għamilna l-ewwel programm bil-privi tal-lig, jien nemmen li l-Inter għandhom tim aħjar. Għadni nemmen li l-Inter u l-Milan huma teams to beat, issa magħhom inżid in-Napli, jien nemmen li l-Inter home jew away, din logħba kultant nibda ngħid irrelevanti għax kien hemm drabi fejn l-Inter kienu on top il-Juventus konna patetiċi. Immun bat morna fis-San Siro rbaħna, kien hemm drabi fejn kienet bil-kontra fejn il-Juventus kienu on top, l-Inter kienu għaddejjin minn żminijiet diffiċli ġew fl-Allianz Stadium jew qabel kien il-Juventus Stadium u rebħulna. Allora din il-logħba ġieli li nibda ngħid forsi l-home support jaf kapaċi jgħin daqsxejn. Immun bat naħseb jekk tara naqra l-istorja ta' din il-logħba. Kien hemm drabi mhux darba jew tnejn fejn qisu l-forma kurrenti tat-tim kienet irrelevanti u t-tim li kien kwotat inqas rebaħ. Jiena nemmen li l-Inter huma l-favoriti biex jirkodu l-logħba għas-sempliċi raġuni li għandhom fajnejja again tim aħjar u inqas inġeris kruċjali milli għandna aħna mhijiex skuża imma hija raġuni u hija fattur. Però jekk ikollna nġibu riżultat xorta ma nkunx sorpriż given l-istorja ta' din il-logħba. Jiena kont ħana għamel paspeċi l-istess argument li għamilt inti. Eħe, kont ħanejt eħe li meta tkun home għalija jaffettwa. Però kif qed inti? Id-derbi
U mux id-derbi tal-Italja biss bej Inter u Juve. U rajnijom f'derbi soħrajn, daw eżempju mal-Milan, eccetera, eccetera. Eħe, tista' sejħila derbi ta' kaxxa magħluqa. Għax da ma tistax tgħid eżatt li hemm tim favorit kif nara ħajjin. Għax tant jistgħu jiġru affarijiet, tant jista' jiġri dak li ma tkunx qed tistenna. Fil-waqt li naqbel eħe li hemm il-home u l-away kif rajna dal-aħħar eżempju meta l-Inter ikunu home. Kienu eżempju ħafna drabi qed jiġu sold out il-ground, jiġifieri is-supporters jafu li fil-logħba tal-futbol is-support tagħhom jiswa ħafna. Eħe, naqbel li tant jistgħu jiġru affarijiet, tant hija derbi hija logħba ta' kaxxa tista' tgħid kaxxa magħluqa, li eħe jaf ikun hemm xi sorpriżi li ma tkunx qed tistennihom. Barra minn hekk naħseb li l-ġixtimijiet qed jipprovaw minnhom kollox biex jistgħu biex jippreparaw ruħhom tajjeb. Jekk nagħtu ħarsa li l-klassifika, tgħiduli eħe għadu kmieni biex tara tgħid isma' aħna qegħdin dik il-pożizzjoni, li huwa qegħdin tixpunti taħtna. Però jiena għalija nemmen li xorta taf tkun logħba importanti ħafna anka l-klassifika. Għax di anka ġas f'season soħrajn qabel fej ikollok tim jirbaħ lek derbi u mbagħad tibqa' dej forma tajba jirbaħ logħba wara logħba wara logħba. Wara minn hekk kull ma hemm ġiex punti jifirdu ġixtimijiet. Jiġifieri dajaf, jew eżempju l-Inter ħajna xilhom ikabru naqal gap minn mal-Juve, inkella f'każ ta' rebħa tal-Juve ħajaqbżu l-Inter. Barra minn hekk kif dejna ngħidu qabel ma beda l-kollegament, dis-sena mill-World Cup ukoll u kull ma fadal tliet logħbiet. Nemmen li issa ħajatu sprint it-timijiet biex jgħidu ta' nqas għalaqna l-ewwel parti tal-istaġun fuq nota pożittiva. Kemm tista' tiġbor punti peress ma fadalx ħafna lok. Nemmen li s-servi ta' boost biex it-tim jgħidu orrajt ħammorru il-World Cup għal-World Cup bruħna mistrieħ li eżempju ma kabbarniex il-gap mit-timijiet ta' fuqna. Kif qed tajjeb inti qegħdim hemm ġiex logħbiet oħra importanti, ġiex konfronti diretti. L-Inter tawri żjed il-qudiem nikol. Eħe. Però ħanuqas punt milli qed tinti vera l-klassifika qiegħda kif qiegħda. Biss ma rridux ninsew li s'issa Inter tilfu l-konfronti diretti kollha, eh vol diri, tilfu mal-Milan, tilfu mal-Roma, tilfu mal-Lazio u għalhekk jiena nħoss li il-pressjoni qiegħda fuq in-nara żgħirri at this point illi ġa qegħdin maqtuwajn minħabba dat-telf ta' konfronti diretti ma jistgħux ifallu l-konfront diretta nhar il-ħadd. Eħe, naqbel ma li qed tinti Antonello kif qed sew l-Inter għadhom qasra fuq konfront dirett li hija ħaġa inkwetanti minn dak l-aspett. Però nemmen ukoll li l-Inter minn dak iż-żmien li lagħbu dawk il-konfronti mal-Milan, mal-Udinese li għal-kem Granted li t-tim nbidel, granted li l-prestazzjoni ta' t-timijiet nbidlu ma' fem. Eħe, naħseb li l-Inter kemm ilhom li ħadu dik ir-rebħa u d-droma l-Barċellona naħseb tagħhom spinta. Saru jemnu iktar fija minn nifisom kif kienu l-istaġun li għadda u ta' qabel. Xi ħaġa li dik anka qisha l-armonija fit-tim kibret. Per eżempju Barella m'hemm żmien kien ikun nervuż jolli jdejh jiftaħ jdejh. Issa qisu tafa' moħħu hemm u qed jiskurja. Jisom qegħdin iktar maqudin, nemmen li xi ħaġek fil-bidu tal-istaġun kienet nieqsam. Anka l-fatt li eżempju konna ġieli qed immorru fil-vantaġġ jaqilbu r-riżultat u ma rġgħux nagħmlu reazzjoni, issa qed nara reazzjoni. U ħaġa oħra li xtaqt ngħid ukoll fil-konfronti diretti mar-Roma nemmen li ma kienx ħaqna t-telfa. Jisu u koll
il-logħba ma' Roma għalkemm tlifnija, xorta nemmen li kienet differenti minn ċertu konfronti diretti oħra, bħal eżempju jiena naf mal-Udinese. Ħanerġa' nsemmi l-Udinese għalkemm li mhux soltu jkunu daqshekk il-qudiem fil-klassifika, però nemmen li kellhom bidu tajjeb ħafna. Jiġifieri xorta ma kienx konfront dirett ta' min jarmih. Skużani għal-kelma. Jiġifieri naħseb li l-Inter minn dak iż-żmien law għamlu improvement anka psikoloġikament li jilab ħafna dak il-fattur fil-lob tal-futbol. Mela, kapitlu ieħor li biex nixtieq nalaqdu l-ewwel parti huwa dak tal-plejers imweġġajn. Juventus għandhom infermerija mimlija għalkemm jidher li ċertu plejers bħal Angel Di Maria u Federico Chiesa bil-mod il-mod jidher li qed jirkupraw. Biss min-naħa l-oħra, Inter għamlu ħafna minn din l-ewwel parti tal-istaġun mingħajr żewġ plejers fundamentali bħal huma Romelu Lukaku u Marcelo Brozovic. Min taħsbu li ser jinħas l-iktar mill-plejers li għandkom attwalment imweġġajn. Tibdin tidarba nikol. All right, grazzi. Kif qed sewwa inti għandna ġiex plejers bħal Brozovic u Lukaku li ovvjament is-soltu nsibuhom mal-ewwel 11. Sfortunatament it-tnejn li huma spaw kellhom dil-inġeri spaw imweġġajn. U l-inġeri intertat inġeri fit-tul. Jiġifieri meta jkollok inġeri ta' dan it-tip anke biex il-plejer jerġa' jiġi lura fl-istat fiżiku li kien fih qabel. Normalment tieħu ħafna iktar żmien sakemm jerġa' jibda jitrenja mat-tim, training kollu ġi jagħmlu nofs u nofs. Jiġifieri nemmen li daw l-inġeri slaqtuna wkoll naqa' fi żmien ħażin anke issa kif bdejna ngħidu li ġejja l-World Cup u it-timijiet xtaqgħu jalqu tgħid l-ewwel parti tal-istaġun fuq nota pożittiva. Saqsejtni min naħseb li nħass iktar jekk hux Brozovic jew Lukaku. Fil-każ ta' Brozovic rajna fl-antik kemm kien huwa u kien u għadu pedina importanti fit-tim, kemm ta' Conte, kemm ta' Inzaghi. Però tajjeb li ngħid ukoll li dal-aħħar anke il-midfield stess fil-bidu tal-istaġun kont qed naraħna għaxejki, issa qisu reġgħu bdew jiksbu ċertu fiduċja l-plejers, nieħu eżempju minn Barella li kif fett l-ewwel għall-bidu kien jiftaħ idejh u forsi kien naqa' nervuż, issa dal-aħħar qed naraħ jiskurja logħba wara logħba. Nikol, inti li ftit ħalli nerġa' interrompik għax għandna aġġornament ieħor. Swiq United ġibu draw kontra Sliema Wanderers fi 33 minuta Johan Alberto Castagno ġib id-draw għat-tim ta' Swiq United. Swiq United wieħed, Sliema Wanderers wieħed. Tista' tkun. Grazzi. Kont qed nitkellem fuq Barella. Apparti Barella għandna l-Çalhanoğlu. Çalhanoğlu wkoll rajnieh is-sena l-oħra li ġieli Inzaghi pruva fil-pożizzjoni ta' Brozo u ma bdix taħdem, ma bdix rendi daqs kemm xtaq il-coach. Dis-sena reġa' pruvah u qed narah u naħseb mhux jien biss naħseb tistgħu taqblu miegħi li jagħmel improvement. Kważi kważi tista' tgħid li Brozo għalkemm tilef naqalok mhux ħażin mhux qed jinħass daqs hekk. Ovvjament jiena bħala partitarja tal-Inter nixtieq li jerġa' jirritorna mill-fis possibbli għax nafu kemm aħna xorta għandna bżonn fit-tim. Però compared eżempju ma staġuni, ma eżempju ħanifu l-istaġun li għadda, mhux daqshekk qed jinħass il-fatt li huwa assenti mit-tim. Għandna l-Azlani wkoll eżempju l-Mkhitaryan li jisom Azlani eżempju orlajt għadu żgħira għandu 20 sena, xtrawh biex ikun sab ta' Brozo. Naħseb fuq Azlani naħseb taqblu miegħi li qatt irid iġib għat għandu bżon iktar match practice u li tġib iktar konfidenza. U Mkhitaryan ukoll kien wieħed li ġi fl-aħħar suq ta' trasferimenti u
Għalbidu kienna għaxejki u koll, immistet naraħ għet jiffitja sew fit-tim u għadu kem skurja u koll ġiġ gols importanti. Mħed mal-Fjorentina u li uħor mal-Viktoria Pilsen li għal-kem deret li ħatkun loba faċli sa' kem tizblokka ruħa l-loba ma' ħsibx li daqsek skontata. Mela, hemm Lukaku kol nieqes, naħseb jekk tgħidli bej Brozo u Lukaku min iktar li nħass inkompli mal-argument li kont qed nimni qabel, qisu Brozo sibna eżempju bħal Çalhanoğlu li ħa bħal speċi postu u hija tajjeb fil-logħba, qed narawh kemm qed jilgħab logħba wara logħba tajjeb, qisu sar konsistenti. Lukaku kien wasal biex jerġa' jidħol u sfortunatament rajna milux li reġa' weġġa' li reġa' tefana pass lura. Ovvjament, aħna nabudġi x-attakkanti fuq quddiem, Lautaro għalija għandu postu ta' titolari, ma tistgħux taqalgħu minn hemm, jippressa, meta taraħ jippressa, ġieli anke eżempju meta jkun qed jilgħab u Inzaghi qalgħu l-aħħar naqa' biex iserku, jinħass it-tim differenti minn għajru, dak il-pressing li għamelu għalija m'għandniex plejer ieħor li jagħmlu. Ġifieri Lautaro diskors għalih bħal speċi għandu postu ta' titolari u ma jinqalax. Il-problema tiġi bejn Dzeko u Correa. Dzeko kif nafu is-sena l-oħra lab ħafna aktar milli naħseb anke hu stess kien jistenna u milli aħna konna qegħdin nistennew ukoll. Rajna li plejer ta' 36 sena ma jistax jerfa' it-tim għal staġun sieħ. Dzeko huwa plejer li waqt il-logħba tal-futbol jagħti dak li jaf fil-ground, però ovvjament qed jikber naqgħad ġifieri xi kultant jgħajja. Ġifier ma ħsibx li jista' ikompli bl-istess livell li għaddej kif rajna s-sena l-oħra wkoll sal-aħħar tal-istaġun. U għandna l-Korea wkoll. Issa l-Korea jiena personalment Korean kam għal-Lazio kien jogħġobni. Però naħseb il-problema ibati apparti minn injuries għandu qisu problema bħal speċi psikoloġika li naħseb irid jemmen iktar fih innifsu. Naħseb għandu dik il-ġirja bil-ballun li kemm il-darba rajni għadu kemm għamel gowl, ġifier impressjonanti, beda minn nofs tagħna baqgħet ilha u skurja anke l-finish kienet sabiħa ġifieri. Però kif għadni kemm ngħid, mhux konsistenti u naħseb kif il-kol kemm aħna nafu il-futbol mhux biss għandek it-talent u l-fiżika, għandek l-element psikoloġiku wkoll li naħseb li Korea qed ibati minnu naħseb irid jemmen iktar fih innifsu. Jiġifieri biex niġi għal punt bej Brozo u bej Lukaku naħseb li iktar li ħajinħass huwa Lukaku għax m'għandniex dak ir-replacement li jagħmel ix-xogħol li jagħmelu anke għax hu għandu statura. Kif rajna eżempju l-Onana li qed jilgħab, Onana għandu ħadd ta' wkoll jagħti naqa' long balls mhux ħażin, jiġifieri nemmen li anke eżempju meta Onana jiddeċidi li jagħti long ball, Lukaku ħajservina ħafna biex anke hu jirbaħ long balls, jirbaħ blalen, l-istatura tiegħu jinnaf xi charge li mmulaw. M'għandniex dak il-plejer li għamel xogħol Lukaku, jiġifieri jekk tgħidli bejn Brozo u Lukaku minn iktar li ħajinħass, naħseb Lukaku. Mela, edhem, qabel ma nġu għalik aġġornament ieħor minn ġewwa Bukarest, il-West Ham jiftħu l-iskor fl-40 minuta gowl ta' Pablo Fornals, UEFA Conference League, hawnhekk stewa Bukarest xej West Ham wieħed. Edhem, kumment minn għandek qabel ma mmorru għall-reklami. Aħna fil-Kastana, suppost għal nhar il-ħadd ħajrkupraw Bremer Di Maria u Vlahovic li ovvjament ħadtina spinta. Issa mill-players li għad fadal inġerd, ovvjament għandek Pogba, illi kull marajni għaf żewġ friendlies fis-sajf. McKennie naħseb
għamlilna pjaċir li weġġa għax u għed mill-iktar players irrelevanti li kanna fl-aħħar 10 snin. U għal-litterament player li jekk taqtalu għax kultant jidħol għal xi header meta nkunu qed nattakkaw. Sfortunatament dal-plejer għalija l-inqas da s-sentejn jiena ma rajtu għamel xej ta' barra minnha, ma jafx qasta, ma jafx krossja, affarijiet sempliċi ma jafx jagħmilhom, jinfixel, decision making ħażin ħafna. Ara forsi dik hija sensa sens pożittiv għax hekk tisforza naħseb daqsxejn l-Allegri, given li hemm paredes immaġġa wkoll suppost mhux sejlab. Li jagħti iktar ħin liż-żgħar il-faġoli u l-miretti. Issa minn dawk li kien hemm neqsin ħanott il-Pogba. Ovvjament huwa sensa kbira għaliex m'għandniex midfielder tal-kreattività tiegħu. Minn dawk li mbagħad kienu attivi matul dan l-istaġun jew kellha relattivament attivi matul dan l-istaġun. Ikolli ngħid li l-iktar plejer inħass kien Di Marija għax kien l-unika plejer li mill-aspett offensiv kien qed jivvinta xi ħaġa, kien qed jagħti l-crosses, kien qed Aġġorament ieħor minn ġewwa Ruma din id-darba li jitħi jiskurjaw Ludogorets qegħdin nistennew ukoll illi nkunu nafu min huwa l-iskorer fil-logħba bejn Ludogorets u Roma fil-42 minuta jiskurja Rick. Roma xej Ludogorets wieħed. Li kont qed ngħidu li minn dawk li kien hemm inġer naħseb jien l-iktar plejer li nħass kien Di Marija. U ovvjament Vlahovic għaliex jekk ma jilabx Vlahovic apparti minn li s'issa għalija kellu rendiment tajjeb ħafna. Hemm kien li jiena qabel kont fan kbir tal-plejer għax dawn minn meta kien daqs naqra magħna kien jiskurja at all levels anke mal-livell tal-kbar, però dawn is-sentej kien ma nistax nifhem xi ġralu l-plejer. Allora ovvjament huma Di Marija u Vlahovic. Issa Kieza m'iniex qed insemmih il għaliex Kieza sintendi da f'da s-sentej kull ma lab l-ewwel parti tal-istaġun li għadda. Għax imbagħad overall jiena għalija l-iktar l-aħjar plejer li għandna fit-tim għalija huwa Kieza. U l-bieraħ daħal 20 minutes u diġà wera għalfejn huwa fl-opinjoni tiegħi l-aħjar plejer fit-tim. Minix qed nistenna li nar il-ħadd ħajibda skont il-logħba kif tkun sejra forsi narawh bħal ma rajnieh din il-ġimgħa aw il-bieraħ sorry forsi jtih probabbilment l-aħħar 10 minuti l-aħħar kwarta. Allora qisni l-Kieza qed inpoġġeh daqsxejn żgħira fil-ġemm għax jekk ikolli ngħid l-iktar plejer inħass overall huwa Kieza. Imma minn dawk li rajnihom actually jilagħbu naħseb li kien Di Marija. Sewa wis, grazzi għadim, ser morru għal-wafqa sira ta' reklami, bqaw għana li xfittin parti tal-program, għana xie domandi, inkomplu ovvjament titkellmu, għanna wkoll il-tluħ tal-premju ta' dan ix-xahar tal-kompetizzjoni Kicks Boutique Gym għal daqstant, bqaw għana id-dibattitu jkompli wara dawn. Wisdim tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer.
rebaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel u għalli tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrum. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Meħmalura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta, il-produzzjoni ta' diskussjoni li l-Kamra Sportiva tella kull ġimgħa, fejn il-lejla flimkien ma' Edin Vella, parti ta' Rotary Juventus u Nicole Gatt, parti ta' Inter qegħdin niddiskutu l-logħba li bjankoneri u nera azzurri se jilagħbu nhar il-ħadd li ġej. Għandna xi messaġġi li se naqraw dalwaqt infakkukom ukoll jekk tixtiequ tgħidu tagħkom tistgħu tagħmlu hekk ukoll. Fuq is-sezzjoni li għandna marbuta ma' din ix-xandira appuntu biss qabel ma nkomplu llum u ħanejdu hekk l-ewwel programm uffiċjali għal dan ix-xahar illa li xinfakukom il-lbieraħ tellajna dik l-intervista esklusiva li għamilna ma' Paul Rini, l-eks player ta' Leeds United, illi kienu għal tagħmlu xogħol li tistgħu wkoll taraw fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna ta' YouTube. Wasalna daqstan tista biex intellaw il-kompetizzjoni illi hija abbinata ma' Kicks Boutique Gym fejn għandna tnejn għandna kontenilkom li għandna premju ta' xar sħubija bxejn offrut minn dan il-kumpless li hemm ġewwa l-ħangru kif qed ngħidu, kumpless li mill-esperjenza tiegħi xina wkoll. Nużah nista' ngħid li għandu attrezzat tajjeb bl-aqwa ħanejdu hekk. Appara ta' training u bistaf mill-aqwa li nixtieq ukoll nirringrazzja talli urew il-fiduċja fuq il-kamra sportiva. Mela ser nurikom rota issa li fija hemm 52 isem ta' nies illi jew illajkjaw jew ikkummentaw waqt il-skużawni programmi kollha illi kellna matul ix-xahar ta' Ottubru. Ser intellaw tliet ismijiet. L-ewwel isem ser ikun ir-rebbieħ il-propja, biss ser intellaw ukoll żewġ ismijiet oħra ta' żewġ runners-up illi f'każ illi l-ewwel wieħed li jitla' jagħżel illi jċedi l-premju għall inqas ikollna tnejn oħra fuq min ħanuża l-kelma induru f'każ illi l-ewwel wieħed jagħżel illi ma jagħżelx ma jħux il- premju għakam ninsab ċert illi minn se jirbaħ zgur se jirdol ta' stan se jintellaw il-rebbieħ propju u mbagħad ir-runner up. Mela, ndawru ir-rota għal l-ewwel isem li se jitla li huwa ir-rebbieħ ta' dina il-kompetizzjoni dan ix-xahar. And the winner is George Buzuttil. George Buzuttil illi jidirli illi rebaħ il-kummenta fil-programm tal-ġimgħa li għaddiet li konna minna l-intervista ma' Giusy Xwiera bħal daqstant George Buzuttil issa se tiġi naviċinawk aħna wkoll biex nkellmuk ftit fuq il-premju illi irbaħt tal-Kicks Boutique Gym. Mela, ser intella wkoll iż-żewġ runners up f'każ illi is-sur Buzuttil jażel illi għal xi raġuni iċċedi il-premju tiegħu għal daqstant ser intellgħu żewġ runners up. L-ewwel wieħed ikun it-tieni klassifikat nsejħulu hekk u it-tieni li sa minn l-ħol sentella fuq ir-rota jkun it-tielet klassifikat li se jkun it-tieni runner up. Mela, l-ewwel runner up f'każ illi l-ewwel runner up ser ikun Mardik Livori. Mardik Livori illi se jitniżel bħala l-ewwel runner up f'każ li s-sur Buzuttil ma jaċċettax illi jieħu l-premju, ma jkunx jista' jieħu l-premju
għal xi raġunijiet se nkellmu lil Marvick Livory, it-tieni runner-up. Illi ser jkollna ser jkun Daniel Kassar, kif qegħdin taraw fuq ir-rota. Mela, George Busuttil kif qed wara l-bieħ tal-kompetizzjoni Kicks wara l-programm ukoll se nkellmuh biex ovvjament naraw naqa kif semlu biex naffiċinawh għall-premju jekk le imur għand wieħed miż-żewġ runners up illi għandna. Sa dan it-tant ukoll daħlu l-timijiet qegħdin il-lobit qegħdin fil-ħinijiet tal-mistrih tagħhom tieħu ftit il-ġurnamenti ta' malaj. Conference League Steaua Bukarest xej West Ham wieħed, UEFA Europa League Arsenal wieħed Zurich xej, Roma xej, Ludogorets wieħed, Saint Gilloise xejn Union Berlin wieħed, Biovic Challenge League, Sweet United wieħed, Slim Wanderers wieħed, Zuri xej, Vittoria Stars xej. Ovvjament dawn il-lobit se nkomplu naġġornawkom fuqhom mal-prosegwu tal-programm. Mela, qabel ma nkomplu bid-diskussjoni, għandna mess domanda għal Edim minant il-ħabib tagħna Mark Xkembri li wkoll assistent tal-produzzjoni, grazzi wkoll lilek Mark. Tal-li ovvjament tejn fejn hemm bżonn biex intellaw dan il-programm ukoll proset tal-kontribut eċċellenti li qed tgħaddi fil-post-match reactions tiegħek Mark illi wkoll huwa ħan se jħulek il-vuċi Juventina uffiċjali tal-Kamra Sportiva. Edin, id-domanda li għandu Mark għalik jadin, xi tgħid li fuq in-next gen? Montero qed jagħmel il-mirakli inkluż il-bieraħ meta minn 3 b'1 minn taħt rbaħna l-Benfica u issa qed nisbtu l-ewwel post fil-kampjonat taż-żgħażagħ. Ma taħsibx speċjalment wara l-prestazzjonijiet li qed naraw miż-żgħażagħ il-futur tal-Juve huwa aktar imdawwal midlan preżenti? Mela, law qed insellem il-Marku nittama li il-post-match ta' nhar il-ħadd narawh naqra kuntent fl-aħħar tal-istaġun which last script ħali kien qed ikun miskin. Parentesi żgħira ħa nerġa' naħtaflek il-kelma nhar il-ħadd għalkemm ser nitkellmu bad iżjed fl-aħħar tal-programm meta nagħmlu r-resume tal-programm li ser jkun nhar il-ħadd il-post-match reaction se tkun live vol dir wara l-logħba ser taraw lili u lill-Mark fejn se nkunu qed nikkonfrontaw il-xulxin fuq id-derbi d'Italja ma fuq jinħanqoq qiegħed Turin, iġviktar oktar nittama li ma noħroġ minn hemm minn isfar noħroġ abjad isni Kesper. Bitkellmu ma jiena ifhimni forsi għandi idea differenti ma insomma eh ħalli wiġbu domanda ta' Mark. Ara, in-next gen, just correction żgħira, in-next gen huma l-under 23s. Mark qed jirreferi għall-under 19s. L-under 19s ta' Montero qegħdin jilagħbu lob impressjonant immens. Ħadna plejer jismu Kenan Yildiz huwa Tork. Kien mal-Bayern iridu jġeddulu, apparentament kien hemm interess mill-PSG u jekk m'inhiex se jerżmal mill-Barċellona wkoll dat-tifel ta' għandu kun 17 jew 18 għandu. Da qed jagħmel doppjetta wara doppjetta, assist qed jilgħab lob inkredibbli, jien nuħu peċir narom. Jekk jiena taw iċ-ċans naħseb li fil-futur kapaċi jkunu pedina importanti għattin. Però minkejja l-fatt li Juventus bħalissa qegħdin ovvjament mhux minn żmien feliċi, għalli għandhom jitħallew hemmhekk mal-under 19s. Ma naħsibx li l-ambjent li hemm bħalissa huwa tajjeb li inti taqbad tifel ta' 16-17-il sena ittella u tieħdek ir-responsabilità. Għalkemm nemmen li daħtset xorta l-Italja għandhom jagħtu ktar ċans liż-żgħar, però xorta għandna biżejjed żgħar diġà fil-first team bħal Minetti u Fagioli li għandhom jingħataw iktar ċans mal-ewwel 11. Issa jekk bil-kemm qegħdin jingħataw biżejjed ċans, għal qasru opinjoni tiegħi mhumiex qed jingħataw ċans li jixirqlhom, speċjalment meta minn flokhom jilgħab xi ħadd bħal McKennie. Meta għandna diġà xi żgħar mal-first team l-mumiex jingħataw ċans, iktar u iktar ngħid l-under 19s għalissa ħallihom hemm u lill-Montero mhux qisek tajtlu siq barra għadu jibda. Però naqbel ma li qed jgħid Mark li jekk jibqgħu kif qegħdin jilagħbu kif qegħdin jilagħbu,
naħseb sentej, 3 snin oħra, għandhom ikunu pedini importanti għat-tim u about time li issa mill-youth system tal-Juventus jitfaċċa xi ħadd, għax l-aħħar plejer li tfaċċa kien Marchisio u jiena nemmen il mar u kien hemm Jovinko u Deċelli wkoll ma mhux se nqabbel il-Jovinko u Deċelli ma' Marchisio. U jien nemmen il Marchisio ġieħ ċans mal-ewwel 11 purament minħabba Calciopoli, għax ovvjament l-U Emerson u Vjera, hemmhekk kellu ċans li jilab naqra. It-tim finanzjarjament ma kienx fistat jixtri l-plejers, konna xtrajna midfielders ċentrali bħal Thiago Almiron li ovvjament ma kienux ta' ċertu livell. U jekk taqta' l-Marchisio, ilna snin twal ma jkollna xi ħadd mill-youth system li jitla' mal-kbar, allora naħseb li about time issa hopefully hemm Fagioli u Miretti u Sule wkoll intuhom ċans. Meħe naqbel ma' Mark li eventualment il-proġett tal-Under 19s u tal-Next Gen li jiġu l-Under 23s għandhom ikunu hopefully jrendu xi ħaġa ftit. Infatti wkoll Edin Mark għalhekk ibsa tikkummenta wara telfa ma kont sod fis-Serje B aħseb u wara issa hawnhekk se nixtieq inżid partitarju għandu jidher fit-tajjeb u għandu jidher fil-ħażin. La dubju. Mhux l-ewwel darba li anki jiena kelli anki nikkummenta wara mhux bistel fit-tal-Inter ma anki ħansejħulhom hekk tlielaq diżastużi li kollu t-tim ninżommija u jien għal daqstant nifhem il-punta Mark ukoll. Minn kemm darba kellu mmur il-Junior College jien wara li l-Juventus naqgħu xi tkaxkira nitilfu xi tuwan home mal-Katanja tkun l-ewwel rebħa tagħhom f'mit sena kontra l-Juventus u fl-istess ġurnata tal-Ferrari ovvjament ikkompleta l-ewwel il-pressjoni. Jiġifieri naħseb li nafu x'jiġifieri kollha. F'temna l-kol. Lura għad-domandi fil-fatt Mark saqsa domanda lil Nicole x'taħseb li kienet l-iżvolta fil-kamp interest imma naħseb fuq dik diġà tkellimna fl-ewwel parti tagħha. Edin, dibattitu li għamma dej bħalissa fil-fanbase ta'kom jirrigwarda min għandu jingħata t-tort ta' situazzjoni ħażina li tinsabu fiha. Hemm min qed iwaħħal fil-coach Massimiliano Allegri, hemm min qed iwaħħal fil-vari Agnelli, Nedved, id-dirġenza prattikament, biss it-tort l-iktar qed jieħdu Agnelli. Min skondok għandu l-iżjed tort fis-sitwazzjoni u għaliex? Jiena ma dawk inżidlek il-plejers ukoll. Jiena tgħid li f'min inwaħħal tim ma jkunx qiegħed fi stat ħażin għal raġuni waħda biss jew tort ta' persuna waħda biss fl-opinjoni tiegħi. L-ewwel nett jekk ħanitkellmu fuq id-dirigenza, jekk ħanitkellmu fuq Arriva Bene u Cherubini, naħseb li jkun inġust ħafna li jiġu kritikati daw it-tnejn. Ela li xqum. Mux għek jissemma huma id-diskors u iktar ħafna. Arriva bene. Kontra Agnelli. Arriva bene jissemma daqxej. Arriva bene jissemma daqxej. Meta jissemma Agnelli. Pala parti mid dirigenza. Jiena. Ġosti fuq Arriva bene ġdana għadu diħel. Għadu diħel, eżatt. Għazdan wiret l-affarijiet li ħallew ta' qablu. U kif edim, kif anki inti tista' tikkonferma la' qed li segwi l-formula wieħed ukoll, Arriva bene jim fil-fema tijaj u manager tajjeb ħafna ħan nitkellem fuq l-esperienza ta' Arriva bene fil-formula wieħed nafu l-Ferrari fej kienu qabel Arriva bene nafu l-Ferrari fej ġew ma' Arriva bene u nafu l-Ferrari fej qegħdin wara Arriva bene jiġifieri. Jina Arriva bene għalija l-emmen li xoħlu meta ġimal Juventus kien. U għara, Arriva bene ilu ġol Juventus mill-2012. Jina ta' ovvjament karega u għalija issa. Xoħlu primarjament u cost cutting li għalija job well done issa. Mill-point of view ta' cost cutting. Mill-budget li kienem u jina għalija għamel transfer market mhux ħażin. U aħna trid qisu din kontetta wkoll jiena meta tkellimna l-ewwel darba meta konna nitkellmu fuq konna qed nagħtu preview tal-lig. Aħna m'aħniex il-Manchester City, m'aħniex iċ-Chelsea, m'aħniex dat tip ta' timijiet. Aħna t-tip ta' tim li qabel ma nixtru player f'ċertu pożizzjoni jekk hemm players oħra l-ewwel dun bijaw. Isir ħafna kritika għax ma nxtrawx fullbacks.
كيف تستا تشرفوا البكسك ديجا عندك حمزة. أورايت كلها زينة، نقبل كلها زينة ين. إما ألكساندرو من هاي الشتريخ. إسا ألكساندرو هو بياغا لهال أماروتا ورايخ. مش أتني كريتك أماروتا بلا ديريجنت، أتني تفات. إم دانيلو، دانيلو كين ديل من تاباراتيجي اللي بارتو ما كانسيلو وزيدو الفلوس إنما من كينت جاست بشو صوصنو الباغا تا رونالدو أوبينيوني تيهي. نفس الجراوند رمزي كين برافورا تا ماروتا في النار قبل ما تلعب تمياو رابيو جابو على كم مستقى تيلعب مش هزين برو شورتا مش بلاير تا 7.5 مليون في السنة في جيه كمان كين ترانسفير تاباراتيجي اللي رتنيتينو الدريجنسا تسا إذا صوفري من l-izbalji li għamlu taqabilhom. Ovvjament, għamlu affarijiet tajbin ħafna dirigenti li kellna fil-passat, imma għamlu l-izbalji tagħhom ukoll. Issa bejn Agnelli u Allegri jekk irid inżomm l-argument fuq dawk it-tnejn, efimni. Allegri minn ġabu lura, Agnelli. Allora jekk irid noqgħod inwaħħal f'xi ħadd ħanwaħħal f'Agnelli. Sejna li Agnelli huwa l-President li ġabarna mill-infern li konna fih, kien bravu biżejjed li jġib dirigenti u coaches bravissimi illi għajmu l-team mill-istat patetiku li kienu fih, għax kultant il-supporters ta' kull team, ta' maħan itkellem fuq l-Juventini, kultant il-memoria tagħhom ma tantx taħseb fit-tul, u qishom jinsew l-affarijiet tajbin li għamlu magħna daw l-istess nies illi bħalissa qegħdin f'perjodu ħażin. Issa l-argument illi issa ma li tneħħi l-Allegri. Alright. Ejna mxu fuq dik il-premessa. Tneħħel l-Allegri, il-min seġġib. U ma noqdux ngħidu Zidan u xel. Il-kwistjoni hija flus. Jekk għandek Allegri li qiegħed fuq mingħajr la naf 8 jonqos naf 9 miljuni, jgħid ngħidu 8 miljuni. Jekk għandek kowċ qiegħed fuq 8 miljun, kaċċejtu u ma sabx impjiegi ieħor. Trid iġġib il xi ħadd ieħor li jkun low cost. Issa jekk inti ħaġġib il xi ħadd low cost, kemm ħajkun aħjar mill-kowċ li għannissa? Tgħid li x'nixtieq jien, issa ovvjament x'nixtieq jien imma m'aħniex qed nilagħbu football manager hawnhekk. Jien għalli kien għalija il-coach ideali fl-istat li qegħdin fih bħalissa huwa Conte. Issa hemm ħafna Juventini jien inkluż illi għandna toma qarsa ma' Conte għax ovvjament mar mal-Inter ma qogħdu sejrin hekk li ma marx mal-Inter u għallu trapattoni ma kienx mal-Inter. Konta li ġajt jissemma fil-fatt li jista imur mal- Jina għana ma' Juventus, fil-fatt nuħu spuntu kol mill-li qettejt inti li janki ġurnalisti tal-kalibru ta' Marco Barzagi edin jinsistu fuq dan il-fatt. Senator bok iżżom fil-qosor għalix daħlu għanna zjat messagġi u ovvjament għin diġa. Jina, jekk irid noqgħod nagħti tort bi Agnelli u Allegri, jina fl-istessin xorta nagħti tort lil players ukoll għax at the end of the day hum hemm fil-pitch ukoll. U nuqqas ta' atteġġjament issa rajt jekk għandek coach li għandu forsi mentalità tattika tal-Medju Evu li dik hija debatable fuq Allegri, forsi ma tantx ħajamilli kuraġġ imma li inti jkollok tim li wara 20 minuta jqgħod jimxi. Naħseb jien dik hija problema ta' attitudni wkoll. Issa forsi hemm il-coaching staff, forsi preparazzjoni atletika. Għalhekk insiba diffiċli jien biex inwaħħal f'persuna jew f'grupp ta' persuni wieħed, naħseb jien hija problema kollettiva. U biex nallaċċaw ma' dana d-diskors, għandna domanda illi ġejja mingħand Brian De Gabriele fejn jistaqsina lila kadim, taħseb li wasal żmien li Juventus jinbih li xi investitur li jkun aktar b'saħħtu? Taħseb li l-istrateġija li qabdu Juventus dawn l-aħħar snin hija żbaljata totalment meta qed jinkisbu plejers li jkunu għamlu żmienhom? Allura tħoss li Juventus għandhom jibqgħu jikkuntentaw ruhom li mhux il-Manchester City u nibqgħu tajbin forsi għall-Italja? Biss tliet domandi interessanti ħafna mingħand Brian hawnhekk hemm. Mela, jiena xi ngħid li aħna m'aħniex il-Manchester City u m'aħniex il-Chelsea, ma jfissirx li jiena kuntent bis-sitwazzjoni qed ngħid fatt. Is-sinti fatt mhux neċessarjament tkun kuntent bih. Issa jekk naħsibx li l-Juventus għandhom jinxtraw minn xi investitur, jekk trid noqgħod nuża l-argument romantiku ngħidlek kif imni. Ilna bil-familjan jelli li iżżomm il-maġġoranza tal-klabb għal-mit sena, din hija l-mit sena tagħhom. Imma jekk inti ġġib il xi ħadd, jekk jiġi investitur barrani li hu over il-klabb,
jekk ikun xi ħadd kif kien Abramovich illi kien jaf il-min għandu jqabbad biex jgħoddu ħsieb it-tim, mela għalija merħba bih, jekk ikun xi ħadd bħal m'għandhom il-Manchester City li again jaf x'għandu jagħmel jieħu ħsieb it-tim li qabbad in-nies it-tajbin biex jieħu ħsieb it-tim, merħba bih ukoll, imma jekk ikunu bħall-ownership tal-United, tal-Manchester United li kien hemm taħt Ferguson kienu taħt din ownership u kienu mixjin tajjeb ħafna. Ma il-sekonda daħlina wkoll aġġornament mis-Centenary Stadium fejn żuriq fetħu l-iskor kontra Vittorioza Stars Joao Vittorio de Oliveira Florencio jiskurja il-gowl żgħira fid-49 minuta. Żuriq wieħed Vittorioza Stars xejn. Ma jina il-punt ma naħsibx li huwa li tinbidel l-ownership, il-punt huwa li tinbidel l-ownership u tappunta nies li jafu x'inhu ma jagħmlu. Iġinti mhux neċessarjament għax biddilt l-ownership mela ħajkollok kollox wartu żgħar u ħajkollok kollox happy days, għax jista' jkollok ownership da ifimni l-inter għaddew minnha, toħir mhux ukoll kien investitur ma jfissirx li kien tajjeb. Zeng u koll, all right, irbaħtu l-lig taħtu, ma ġara li ġara dik forsi naqra. Toħir jina ma najċ li kien ħażin, toħir pjuttost ħa ċertu deċiżjonijiet illi għal dak il-perjodu kienu deċiżjonijiet it-tajbin. Jien personali, ma nafx xi nikol taqbel xmija jew le, fil-qosor nikol però. Ma najċ li l-perjodu tal-prezidenza toħir kien perjodu ħażin. Iva jew le, Nikol? Naħseb il-perjodu ta' toħir u koll joħloqna kontroversji mhux ħażin. Jiena personalment ma tantx toġobni li eżempju jkollok xi ħadd bħal toħir li suppost jilha parti daqshekk importanti fil-klabb tal-Inter eżempju u ma tantx taraħ fil-ground. Imma dak iż-żmien hu kien il-President, ifhem? Eħe, le jakkum id-darba wef, però eżempju, tara jiena naf il-Zang dejjem isek jipprova jkun hemm, jipprova dejjem jintegra fit-tim, u anke ċertu eħe naqbel li toħir forsi ma kien naqaf iż-żmien inkrepattiv għall-Inter għax ovvjament bej Moratti, bej Zang, ġifieri nafu x'kienet nafu kollha kemm aħna x'kienet is-sitwazzjoni tal-Inter wara dak li ġara, però ma nafx jiena fuq toħir ukoll ma tantx rajtu li għamel daqshekk deċiżjonijiet li laqtuni ħanejtek. Naħseb seta għaw għamel bħal speċi aħjar anke u seta wera forsi li kellu iktar konnessjoni mal-Inter, apparti mill-li ġast jixxil players u jħu ħsieb dawl affarijiet. Ara, jien li l-inżejt huwa iktar mill-li naħseb tinbidel l-ownership tal-Juventus, forsi tinbidel l-presidenza. Għax inti imbil l-familjani li hija l-owner, hija il-majority shareholder tal-klabb, jekk forsi jinbidel Andrej Agnelli, għax da jiena nħobbu l-Agnelli, napprezza dak kollu li għamel magħna, xorta qalbi ma tinix li noħod kontri, imma ma jfissirx li għalija għandu jkun hemm bħal speċi qagħda ternum da, li forsi jkun hemm nifs ġdid fid-dirigenza, mhux fid-dirigenza biss fil-presidenza, għax jiena għalija Kerubini u arriva bene. Fil-vera vera ftit żmien li kienu ilu hemm li ilhom hemm għalija m'għamlux biċċa xogħol ħażina sissa. Jiena ma nkunx kontra l-idea li forsi jkollna president ġdid li jkollna ownership ġdida again mhijiex xi ħaġa li ngħid jiena kontriha. Jekk ikollok ownership bil-għaqal kif pereżempju jien naf. Semmejna l-Manchester City, semmejna kif kien Abramovich ma' Chelsea. Daw il-ġodda ta' Chelsea għadu iskmini biex tiġu bikom. Naħseb l-ownership ta' Newcastle mhux imbilli għandha dak il-flejes kollha. Da tkun intelligenti ħafna fl-infieq tagħha. Edem, skużani mill-ġdejt għandna ġurnament ieħor mill-Victor Tedesco Stadium fejn naħseb li huwa naqa' ta' sorpriża il għaliex United magħruf fil-vantaġġ kontra Sliema Wonders
Gilberto Martins lejta karara jiskurja l-gol ta' 2-1 għat-tim miswiqi, swiqi 2-1. Edem? Jena, biex nkomplu fuq dik il-mistoqsija li kien hemm fuq il-paġna, mistennejt li jiena kontra l-idea li jkun hemm ownership ġdida, jiena għalija jekk ikun hemm ownership ġdida. U għax ġeneralment investitur barrani ma jkunx xi ħadd li jifhem daqshekk fil-futbol is-soltu, jew li forsi jaf eżatt kif jopera team, kif jopera klabb. Għax rajt billi aħna tlieta hawnhekk it-tlieta li aħna nħobbu l-futbol imma ma jfissirx li aħna kapaċi biex noperaw klabb. Jew ħa nitkellem għaliha, jien mhix kapaċi biex nopera klabb żgur. Jekk ikun hemm ownership ġdida, jiġi xi investitur barrani jixtri l-klabb u jew u ikun jaf kif għandu jħaddem il-klabb jew inkella jqabbad nies li huma kapaċi f'dak ix-xogħol. Jiena naħseb l-argument romantiku li familja għandha tibqa' tmexxi klabb eċetera għalkemm jien parti minni toġobni dik l-idea għax taf fil-passat kellna Moratti kontra Berlusconi kontra Agnelli msa tnejn minnhom telqu bħal kollox kien hemm sensi wkoll żmien il-Roma. Minix kontra l-idea li jkun hemm ownership ġdida, basta li daw ikunu ovvjament jafu x'qegħdin jagħmlu jqabdu nies li huma kapaċi fix-xogħol li tuhom. Sewa wis, Nicole, min-naħa l-oħra fil-kamp ta' Inter hemm sitwazzjoni Milan Skriniar illi jidher mistenni jġedded il-kuntratt. Minkejn l-interess qawwi illi juraw fih il-Paris Saint-Germain. Qabel xejn, hekk temminx li Skriniar se jiffirma u jekk iva taħsibx li għandu jkunu il-kaptan tal-Inter anki fid-daw tal-fatt li fil-nuqqas ta' Handanovic u ta' Brozovic kien propju l-Slovak il-laħa il-faxxa. Mela, kif qed sewwa inti, speċjalment fis-suq ta' trasferimenti li għaddu kemm għadda, rajna ħafna tentattivi mill-PSG għal Skriniar. Dik ħaġa oħra li ma qbilx fuqha li għandek kważi suq ta' trasferimenti li għala u l-PSG baqgħu jgħaddu ċertu kummenti li jafu jiddistabilizzaw il-plejer u l-armonija li jkun hemm fit-tim. Eħe, ovvjament nafu li l-PSG għandhom il-flus, ġifiri daw ħajofru lu paga trajenti, paga tajba, però bħala tweġiba l-mistoqsija li għadek kien saqsejtni rigward jekk mhux ħajġedded, ma nafx hux il-qalb li qed titkellem, jiena Skriniar wieħed mill-iktar plejers favoriti tiegħi flimkien ma' Barella, Brozovic, Lautaro, eċetera, eċetera. Però jiena nemmen fl-aħħar mill-aħħar Skriniar jġeddet. Ma' Rotta dal-aħħar tkellem ħafna qabel il-lob tal-Inter u bedejt li kien hemm passi pożittivi biex dan iseħħ. Nafda ħafna f'Marotta u fix-xogħol li għamel u apparti minn hekk xi ħaġa oħra li qed tagħmilli kuraġġ kifetlek qisu tant qishom il-PSG daħlu b'saħħa lih fis-sajf li anke lilu fil-bidu tal-istaġun rajtu naqa' mhux magħhom hemm. Issa qed nerġgħu naraw il-Skriniar dak li kien l-istaġun ta' qabel. U nemmen li dak jaf ikun sinjal pożittiv għall-Inter u għal-Skriniar f'din nistgħu ngħidula s-saga biex iġedded. Jiġifieri fl-aħħar naħseb li Skriniar iġedded. Jaf kif għedtilkom qed titkellem qalbi ma nafx il-Skriniar naħseb ilu staġun wara ieħor juri. Kem hija tal-qalbu mal-Inter, nara ħalli kollox fil-pitch, ma nafx, ek, naħseb, ġenwinament naħseb li Skriniar iġeddet. Iġeddet u kapten naħseb jien. Xiex? Iġeddet u jkun il-kapten naħseb jien. Eħe, ekku, infatti, Antonello saqsini u koll fuq il-kapten, fuq il-faxxa ta' kapten. Eħe, jiena ovvjament edha l-Inter jinteressawni ħafna
supporter kbira tagħhom u nħu pjaċir ukoll nara naqa sħabi l-interisti Maltin jikkummentaw fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu għall-Inter qiegħda fil-gruppi. U meta ħarġet di tal-kapten għax issa di ila ġejja nafu li Handanovic qed jikber, nafu li Brozo ilu magħna, nafu li Barella Taljan u l-Inter qishom qed jerġgħu jagħtu importanza lin-nazzjonalità Taljana being li l-Inter. Permettez sekonda li kol skużana ħan interrompik, żewġ gols li daħlu f'daqqa hawnhekk West Ham iżidu l-iskor ġewwa Bukarest grazzi għal Mubama, stewa Bukarest xej West Ham 2, Roma jġibu draw kontra Ludogorets minn penalti ta' Lorenzo Pellegrini, Roma 1, Ludogorets xej. Nikol fil-qosor għaliex irridu sfortunatament inkomplu xi-ħin qed jafas diġà. Okay. Mela kif qed tilkom nħu pjaċir nisma' nara naqab il-kummenti ta' sabi l-interisti Maltin. Ħafna minnhom meta ħarġet di l-issju tal-kapten li Handanovic issa qed jikber. Kien l-iktar tliet ismiet li qrajt lill-interisti jixtiequ li jsiru kapten kienu Skriniar, Barella u Brozovic. Il-Barella huwa Taljan nafu kif bdejt ngħid li l-Inter qed jerġgħu jagħtu importanza lin-nazzjonalità Taljana, però naħseb u kif rajna eżempju l-istaġun li għadda u anke dan l-istaġun li bħala plejer hu naqa' nervuż. Jiġifieri ma nafx kemm eżempju f'mumenti naqa' delikati għat-tim, ma nafx kemm jista' forsi jerġa' eżempju jitfal kalma fit-tim. Ma nafx, ġifiri Barella player ukoll li jiena għandi rispett kbir lih, wieħed li ħalli kollox fil-pitch naraw jiġri qasieqaf. Ġifiri Barella minn naħa narah qatt fadallu iktar xi soda bħala karattru xi matura u jara kif għandu jirreaġixxi f'ċertu situazzjonijiet. Brozo naħseb l-istess argument nista' nagħmlu għal Brozo wkoll. Brozo ilu magħna huwa ġieli naraw ukoll kapten tal-Inter fin-nuqqas ta' Handanovic, però issa ovvjament ti ħaġa suġġettiva jiena bħala personalment il-kwalitajiet li nfittex f'kapten narahom. Jaqblu ħafna mal-kwalitajiet li għandu Skriniar li iżom il-kalma fit-tim meta għandu għalfej ikun hemm il-kalma li jimmotiva ħafna t-tim li fej ikun hemm bżonn jaqbeż għat-tim ukoll imur jaqbeż għat-tim imma kollox fienu faqtu mingħajr ħafna forsi nervużizmu żejjed jiġifieri. Jiġifieri nemmen li jeħes Skriniar huwa il-plejer adattat tal-Inter biex ikun kapten. Barra minn hekk li Skriniar kelli l-opportunità li naraħ darb tiegħi jilab live li hija ħaġa differenti milli taraħ fuq it-television għax tkun tista' taraħ tul id-90 minuta kollha. Kell opportunità li naraħ mal-Inter u kell opportunità li naraħ ma' Malta. U ħaġa li verament impressjonatni fuq Skriniar li malli rifes għamel l-ewwel pass fil-pitch mill-ewwel anke fil-warming up li fi jimmotiva t-tim ma' għamilx da, ġifieri. Ħaġa li jiena lija kapten għandu jagħmel u l-imġiba tiegħu u l-karatteristiċi tiegħu naraħ li jagħmluh il-kandidat ideali biex kun il-kapten futur tal-Inter. Iġifieri eħe, jiena nemmen li Skriniar ħajġeddet u nemmen li l-Inter għandhom joffrulu l-faxxa ta' kapten. Tajjeb, wis domanda oħra għalik Nikol mingħand Kloma Brigat qabel ma nmorru għar-riklami. Nikol, temmen jekk nirbu lil Juventus l-Inter tista' tiġġiela tal-kampjonat u saqsek ukoll min taħseb li se tkun l-aħjar polza l-Inter fil-UEFA Champions League? Alright. Mela, rigward
li jekk nirbħu il-Juve għandna ċans għall-kampjonat, naħseb kif qed tilkom fil-bidu għadu kmin jena qabiex tgħid f'termini ta' punti ta' klassifika kif jista' jispiċċa lik. Li qed nara li jaf ikun naqa' drobek li ikkumparat ma' snin ta' qabel daħlu iktar timijiet, ovvjament jibqa' dejjem il-mistoqsija timijiet bħal Roma, Atalanta, eccetera, eccetera, Lazio, daw ħajbqaw iwaslu sal-aħħar bl-istess rep, l-istess atteġġjament li qed juru fil-ground sal-aħħar tal-lik. Dik naħseb li wkoll hija fattur importanti li għandu jittieħed in konsiderazzjoni bħal speċi. Naħseb għadu naqa' kmieni biex tgħid tittara li apparti inti ma twaqqax il-punti tittara timijiet oħra se jagħmlu. Qed naraw in-Napli li huma verament b'saħħithom dar l-istaġun bejn Champions League u League ma wafqux tista' tgħid anke Champions League, bażikament il-grupp ma kienx grupp faċli, imma xorta uraw kemm huma b'saħħithom, jiġifieri mhux fil-lig biss. Jiena ovvjament kif qed tilkom għal screener ukoll qalbi tibqa' tittama, naħseb tista' taqbel miegħi Antonello li t-tama speċjalment fejn jitlu l-Inter l-aħħar li tmut. Nibqa' nittama forsi ma tafx kif jirnexxielna. Ovvjament is-season li għadda ukoll nafu x'ġara, nafu x'vantaġġ kellna, l-ewwel kien hemm il-Milan u mbagħad kien hemm aħna u mbagħad tifhem jaf ikun hemm ħafna fatturi li jaf ibiddel il-ġejn nistgħu ngħidula tat-tim sal-aħħar tal-istaġun. Hemm 38 logħba din mhux bħaċ-Champions League. Għandek ftit lobiet fir-rawnds ġejjin għandek ġiex lobiet, eċetera, eċetera, li jafu jiddeċidu le kollox. Ġifieri ma nafx x'naqbad ngħid fis-sens qalbi tgħid li għadna fiċ-ċans, moħħi jgħid li qed hemm ħafna timijiet li qed jiġġieldu, qed hemm timijiet b'saħħithom min-Napli, il-Milan li ma tistax taqtaħħom barra, u li għalissa qishek ma tistax tħares ħafna li klassifika. Kif ukoll għal Lautaro. Lautaro stess qal li l-ewwel ħsieb li u ħaġa li għandhom jagħmlu l-Inter hija li jippruvaw iġibu dak li tilfu. Jiġifieri naħseb dak hu l-ewwel pass. U ovvjament qalbi tibqa tittama ġifieri. Igwart Polot naħseb naqa l-istess ukoll, naħseb diffiċli tgħid x'inhi l-aħjar porza għall-Inter. Kif qed tilkom, ovvjament hemm ċertu timijiet li on paper tgħid ara jiena nippreferi niġi ma' dat-tim. Però rajna wkoll li l-Inter eżempju mal-Liverpool xorta għamlu prestazzjoni tajba. Dak hu s-sabiħ tal-futbol li ma tkunx taf esatt x'sta jiġri. Jiġifieri fil-waqt li orajt hemm ċertu timijiet li tgħid Orej, daw nixtieq nevitom, eżempju bħal Manchester City. Naħseb taqblu miegħi li kif taqba' tgħid kont tixtieq tevitom. Però on paper huma aktar b'saħħithom minna. Però eżempju naf hemm timijiet, issa ovvjament, eżempju bħat Tottenham u hekk, li naħseb on paper qegħdin bilanċjati magħna tista' tmur both ways, affari, timijiet li on paper suppost qegħdin naqa' iktar qal minna, hemm timijiet li on paper huma aħjar minna, però aħna ma jgħidulniex pazza Inter ta' xejn. Kollox jista' jiġri mal-Inter, ġifieri. Mela qabel ma mmorru għall-waqfa li mista' reklami, żewġ gowl soħra f'daqqa għal darba oħra f'Roma u f'Bukarest. Għal darb'oħra ir-Roma u l-West Ham, għal darb'oħra Lorenzo Pellegrini minn penalti għal Roma
U Pablo Fornals għal-West Ham għal stand, Roma 2 Lodo Goretz 1, Steaua Bukarest xejn West Ham United 3. West Ham United li b'dan il-riżultat nistgħu ngħidu illi serħu rashom, anzi, kienu ilhom serħu rashom mir-rebħ tal-grupp, jiġifieri dik il-logħba nistgħu anki nifqu naġġornawkom fuqha Roma illi jekk jirbħu iserħu rashom minn post fil-playoffs tal-UEFA Europa League. Aħna ħanifqu għaw, waqfa żgħira ta' reklami u mbagħad immorru għat-tielet parti tal-programm tagħna llum ta' għalna ftit imma jidher li għandna programm interessanti b'diversi temi għal da' stant. Ibqgħu magħna il għaliex botta u risposta ikompli wara dawn. Diversi offerti ta' Black Friday disponibli għand Gamebreaker. Zuru l-ħanut tagħna ġewwa Birkirkara u gawdu mill-aħjar offerti li qed noffru matul dan ix-xahar ta' Novembru fuq diversi logħob tal-PlayStation 4 u 5 kif ukoll fuq diversi aċċessorji relatati mal-gaming. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Dani's Shopping Mall fil-Hamrum. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Meħba lura t-tielet parti tal-programm botta u risposta fejn il-lejla għedin nitkellmu fuq Juventus Inter u magħna lil Edin Vella, supporter ta' Juventus u lil Nicole Gatt li qed tiddefendi l-kuluri nero-azzurri. Vera l-lum ta' għalna naqra imma għandna programm interessanti qed ikollna ħafna spunti u nħeġġukom biex tibqgħu tinteraġixxu magħna fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna apposta ma' din ix-xandira. Fakrukom ukoll illi qegħdin naġġornawkom fuq diversi logħob minn Malta kif ukoll minn barra mill-logħbiet li hemm id-diversi kampjonati u fil-fatt mis-Centenary Stadium għandna ġġornamenti ieħor fejn Vittorioza Stars iġibu l-gow ta' dro kontra Żurri bi' viċa l-Inġlik qed nitkellmu hawnhekk. Miguel Ċanta jiskurja fil-71 minuta għal da' stant Żurri 1, Vittorioza Stars 1, il-logħba l-oħra li għandna minn dan il-kampjonat li hemm għaddejja bħalissa qed tara l-Swiq United jelbu lil Sliema Wanderers bl-iskor ta' 2-1. Jekk jibqa' dan ir-riżultat, Sliema Wanderers iwaqgħu l-ewwel punti ta' dan l-istaġun wara jidhirli 7 logħbiet. Mela, ħa naraw ftit xi messaġġi li daħlulna. L-Ugżamit qed jaqbel miegħek qegħdim illi Anjel jagħmel ħafna ġi tal-Juventus però il-preżidenza tiegħu waslet fit-tmiem tagħha. Allegri kien ma tim ieħor ilu ħafna nitkeċċa imma Anjel qed juri kemm hu arroganti li ma jridx jammett l-iżball. Apparti li hemm din il-kwestjoni tas-Super League illi naqset ħafna mill-attenzjoni tiegħu fuq it-tim u spiċċa ħoloq ħafna edewa fosthom Čeferin, il-President tal-UEFA, u din ma tagħmilx tajjeb għall-imiġġ tal-klab. Brian De Gabriele jżid jgħidilna illi qed jara li Milan u Napoli qabdu strateġija aktar intelligenti.
Mark Kembr jerġej dilna, jerġej staqsi ek taħ naħsbux illi Kristiano Giuntoli ta' Napoli huwa postu mal Juventus u li fil-ferma tiegħu Juve għabdu triq l-isfel malli Agnelli iddeċida li jibdel l-istruttura tal-management u neħħa u tneħħa Marotta. Edim, ma nafx jekk trid twieġeb fil-qosor għal xi wieħed minn dal-kummenti qabel ma nkomplu fuq it-temi l-oħra li għandna għallejna. Mela, fuq ġunta li tan-Napli bla dubju li merħba bih. Naħseb ħadd ma ħajjit li għal dirigent brillanti bħal dak. Lin-Napli u l-Milan għandhom strateġija iktar intelligenti minn tagħna. Il-Napli żgur mhux il-Milan żgur mhux forsi għax ħadu l-lig. U n-Napli wkoll għax issa qegħdin l-ewwel post u l-lok tagħhom qed ikun inkredibbli. Plus meta tqis li daw tilfu l-Insigne, tilfu l-Mertens u tilfu l-Koulibaly u l-Fabian Ruiz. Għall-inqas dawk qed iġuni f'moħħi jekk tilfu iktar iktar u iktar mela jkompli saħħaħ l-argument li sejjer intajjeb. Issa rigward il-kumment fuq li l-Juventus bdew sejjer lura minn meta Marotta talaq minn mal-Juventus, jien ħa ngħidlek. Mhux ħa ngħid illi ma naqbilx, però xorta ċertu kuntratti mostrużi li ħalla warajh Marotta baqgħu ikarkru hemm minnhom sal-ġurnata tal-lum bħala Aleksandro, jiġifieri dirigent brillanti kemm trid. U kien wieħed min-nies li lilna ġabruna u tawna identità u tawna struttura, però bħal kull dirigent ieħor kellu d-difetti tiegħu wkoll. Issa jekk xi ħadd qed jgħid li orajt għax jien ġuntu li nieħdu magħna, ma flok min flok Arrifa Bene għadu ġej. Flok Kerubini ilu fir-rwol forsi sena u nofs. Jekk jiġi fir-rwol jien naf ta' viċi president u jkun xorta attiv fis-suq ta' trasferimenti b'xi mod mela merħba bih imma għax inti orajt ma ġġib il-ġuntu li imma again tnejn mit-top 4 ta' dirigenza diġà nbidlu li għad fadal Nedved li għad nisallum ma nistax nifhem xogħlu x'inhu, ma naf x'inhu xogħlu. Mhux qed ngħidha b'mod sarkastiku ġilli b'mod sinċier m'għandix idea xogħol Nedved x'inhu fid-dirigenza. U ovvjament għad hemm Agnelli. Issa fuq il-kwistjoni tal-image tal-klabb u tas-Super League, eċċetera. Jiena u li ma jkeċċix lill-Allegri għax rasu jibsa. L-ewwel nett naħseb illi irridu napprezzaw l-aspett finanzjarju li hemm warajha wkoll. Li diġà tkellimna fuq għalhom mhux qed neġu niftaħ fuq. U l-fatt li jekk tkeċċi ħissa again xorta l-min se ġġib. B'mod realistiku mhux noqogħdu ngħidu Zidane. Zidane huwa sigrit magħruf li aktar sejr ma' Franza wara l-World Cup, plus dan ifimni mhux ħadd teħġu ċata bħala paga. Tuxa l-istess mhux ħadd teħġu ċata bħala paga u jekk min sejr żball diġà rrifjuta xi klabbs mill-Premier minn għalija. Ġiri, orajt, tkeċċi l-Allegri, ma l-min se ġġib xorta mhijiex clear cut answer u ma ħniex qed nilagħbu football manager u mhux taqbad tfajjar kif trid għalkemm jien nixtieq ħafna affarijiet. U li wasal żmien Agnelli li warrab, jekk qed nirreferu għall-ownership mhux neċessarjament naqbel open għall-idea li jkun hemm ownership ġieda kif qed, imma li warrab Andrej Agnelli mill-kariga ta' president u jiġi xi ħadd ieħor minn floku. Ma narax għalfejn le, imma lil min. Min ħaj jiġi tgħidlix nixtieq jien bħala Juventin u bħala ovvjament huwa li jidhru tieħ ngħidlek il Del Piero rrid imma inbilli nħobbu l-bniedem dan ma jfissirx li dan huwa lest li jmexxi klabb. Suppost naħseb kollox irrispondejt. Sa dan it-tant Ludo Goretz ġibu dro fl-Istadju Olimpiko ta' Roma permezz ta' Nonato fis-77 minuta. Roma 2, Ludo Goretz 2, żgur mhux forsi illi Jose Mourinho jekk kienet jikkwalifika għal round li jmiss ta' din il-kompetizzjoni jidher illi ġejja terturi u jekk l-affarijiet jibqgħu hekk il-Bulgari jikkwalifikaw għal playoffs u waqgħu lir-Roma fil-UEFA Conference League. Domanda li jmiss,
Mela, apparti Juve Inter fitmim il-ġimgħa sar ikollna wkoll żewġ konfronti importantissimi fin-naħa ta' fuq tal-klassifika li huma Atalanta Napoli u d-derbi ta' Roma bejn Roma u Lazio. Kemm taħsbu li żewġ timijiet se jkunu taħt pressjoni jiġri sew f'Bergamo kif ukoll f'Roma. Nikol, ħanibda bik did-darba. Nitlobkom biss biex iżommu naqra fil-qosor għaliex il-ħin qed jafas, sfortunatament. Eħe, naħseb kif bdejt ngħid biex inkompli nżid iktar ma' dak li qed qabel. Meta bdejna ngħidu fuq min se jmur favorit minn fej min li ma' tim se jkun favorit għall-logħba ta' nhar il-ħadd, eħe, nemmen li fattur ieħor li huwa importanti hija l-pressjoni li jkun hemm fuq iż-żewġ timijiet. Iva, nemmen li meta jkollok eżempju anka l-fatt li hemm kif qed tinti daw iż-ġiex konfronti oħra importanti li f'dal każ jinvolvu timijiet li qegħdin viċin ħafna tal-Inter u l-Juve jew bħala punti eżempju jekk sejra żball il-Lazio qegħdin daqs l-Inter bħala punti u mbagħad ovvjament l-oħrajn qegħdin fuqna u fuq il-Juve. Eħe, nemmen li eħe, ħajkun hemm pressjoni fuq il-players kif bdejt ngħid qabel jiena il-futbol mhuwiex biss kemm għandek talent jew kemm int fiżiku imma nemmen ukoll li l-psikoloġija tal-players ħat affettwa ħafna, jiġifieri l-pressure eħe ħat tkun hemm ħat affettwa ħafna l-players u hemmhekk nemmen li l-coach jilab il-rwol importanti, nemmen li huwa essenzjali li l-coach jipprepara l-players sew kemm għall-logħba kontra l-Juve u kemm għal dak li jista' jiġri fil-logħob l-oħrajn. Ovvjament, bla ma trid, il-players ħa jaraw se jiġri fil-logħob l-oħrajn anka ħabba l-fatt li aħna il-logħba bej Inter u l-Juve ħa tkun l-aħħar waħda, ġifieri ġa ħajkunu jafu l-players tġara fil-logħob ta' qabel. Però il-coach irid jipprepara l-players u jgħidilhom isma' ħajkun hemm dan ha ġa anka qabsa qabel il-logħba stess, isma' kien hemm dak ir-riżultat, ok, importanti li inżommu f'moħħna li l-ġlieda qiegħda ma' dawn it-timijiet ukoll, però importanti wkoll li nifukaw fuq il-logħba li ġejja għax ovvjament ukoll tim li ħa niġġieldu miegħu ovvjament il-Juve kif qed qegħdin ġiex punti taħtna logħba importanti u l-istat li qegħdin fihom l-Inter bħalissa ma tantx jaffordjaw li jwaqqgħu iktar punti kif inhu l-istat li fih jinsabu wkoll il-Juve naħseb taqbel miegħi kemm inti Antonello u kemm inti qegħdin li naħseb li l-ġiex timijiet ħajkunu qegħdin taħt pressjoni minn dak l-aspett, però huma wkoll jafu li ma jistax waqgħu iktar punti, so ħat affettwhom ovvjament il-players u ħajkollhom pressjoni fuqhom, però jridu wkoll jinżlu fil-ground iħallu warajhom dak li ġara fil-logħob l-oħrajn u jagħtu il-100% tagħhom li jistgħu biex ovvjament iġibu r-riżultat għat-tim tagħhom. Mela, qabel ma tkompli Edin, Zurriq morru fil-vantaġġ grazzi għal bida s-ser sammu t fil-80 minuta Zurriq tnej vittorju za Stars 1, Edin. Fimni, il-pressjoni hija parti mill-logħba u derbi bejn Roma u Lazio. Ovvjament dejjem hija logħba speċjali, però rridu niftakru li qegħdin nitkellmu fuq tliet logħbiet nitkellmu fuq sit coaches li għandhom esperjenza. Qed nitkellmu fuq Mourinho li da prattikament rebaħ kollox. Gasperini forsi huwa l-inqas esperjenzat imma da fimni jilab kontra l-Liverpool coach insomma, tim kontra l-Liverpool, kontra l-PSG. Rebaħ Fanfield. Eżatt, rebaħ Fanfield, nejb xejn.
Qed nitkellmu fuq in-Napli li Spalletti huwa coach li ara kemm ilu fix-xena u again kien coach fil-passat u coach fiċ-Champions League. Naħseb jien ħaqqu naqa' mertu wkoll għar-resurgence tal-Inter għax naħseb kien qabel jien qabel ma ġie Conte naħseb li kien strumentali għall-Inter jien Spalletti, given it-team li kellu wkoll. All right, sarri wkoll huwa league winner. All right, pressure ħajkun hemm, però at the end of the day, il-pressure huwa parti mill-logħba u forsi ħan instema' forsi cold, imma jekk ta' sara qed nitkellmu fuq logħba tal-lig fl-aħħar mill-aħħar, qed nitkellmu mhux final ta' Champions League, mhux final tal-World Cup, jiġri jekk inti player illi ħa taqa' daqshekk għall-pressure għall-logħba tal-lig, mela postok ma naħsibx li huwa ma wieħed mit-top teams fl-Italja. Kif nifhimha jien, imma naqbel ma laqalet nigol li ovvjament jista' għall-coach, però qed nitkellmu fuq sit coaches li kollha reputazzjoni mmulaw hemm min raba' iktar mill-oħrajn u għandhom biżejjed esperjenza plus anke f'kull team jew ħa fil-maġġoranza ta' timijiet hemm players li għandhom biżejjed esperjenza biex forsi ma jaqgħux daqshekk għall-pressure. Tajjeb, wis l-aħħar domanda biex ukoll nagħlqu il-programm tal-lejla ser tkun fuq l-uffiċjal li ser jkun qed imexxi l-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej. Daniele Doveri. Taħsbuni huwa l-bniedem ideali biex imexxi sfida li ħansejħilek storikament hija l-aktar waħda kontroversjali li hemm fil-kalendarju tas-Serie A? Ħankun skiet minix it-tip li noqgħod ingegger fuq referi, deċiżjoni tista' tiġi favorik, tista' tiġi kontrik. Kull mi ħanejtu li kif rajt li kien doveri qed tal-inqas mhux errati wara l-frakas li ġara f'April li għadda. U nittama biss li jekk niġu bżonn il-VAR darba taqbad l-angoli kollha tal-pitch, mhux kif ġara kontra Salernitana. Imma min issa noqgħod ngħid tlifna ħabba referi, għax da l-lum tiġi kontrik, għada tiġi favorik, l-lum sraqt inti, għada serquk. Mhux, inkun onest, mhux suġġett li nħobb nidħol fih. Jiena kull ma nista' ngħidu li nittama li l-logħba tkun officiated kif għandha tkun, mhux se ngħid nittama li ma jkunx hemm żbalja, żbalja dejjem ħajkun hemm fejn hemm il-bniedem, imma hopefully li żbalji jkunu qed minimum dik billi nista' ngħid jien fuq ir-referis. Nikol, qabel ma tagħlaq, mela, Roma Ludogorets, dak il-gol ta' 2-2 tħassar bil-VAR sadan it-tant. U Nikolo Zaniolo skurja l-gol li prattikament issiġilla l-kwalifikazzjoni ta' Roma għall-playoffs tal-Europa League. Vol dir issa prattikament qed ngħidu li hemm ir-Roma, hemm il-Juventus, hemm il-Manchester United, se tkun UEFA Europa League taħra. Edin, ma nafx forsi għandek xi reazzjoni għalija qabel ma nammorru l-kumment finali ta' Nikol. Fimni, fuq l-Europa League qed tgħid. Fil-qosor ħafna. Kull ma ngħid fuq l-Europa League. Programm apposta fuq l-Europa League ta' vol dir. Jiena fuq l-Europa League l-opinjoni sinċera tiegħi li jiena rrid li hawn inqalhom mill-ewwel jew nirbħuha purament għax jiena rrid li s-sena aħna nilagħbu fiċ-Champions League. Jekk nirbħuha nkun kuntent għal allura għalija fil-lig nistgħu niġu 17-il post għalija. Ma ngħidx mit 18 l isfera ovvjament naqgħu. Imma aħna l-importanti li issa sena dilha nitlu Champions League. Issa jekk niġux ir-raba jonk li jekk nagħmlu biex billi nirbħu l-Europa League, jiena mhux inkun sodisfatt ngħid imma l-qas tagħna Champions League. Dik hija l-opinjoni tiegħi fuq l-Europa League. Jew nirbħuha jew kellha ninqalgħu mill-ewwel. Hekk nixtieq. Nicole Doveri. Mela, naqbel ma li qedtu intom, speċjalment inti Edim. Naqbel li hopefully fl-ħar mill-ħar tkun logħba li tkun irrefjata mod tajjeb, naqbel li eħe jista' jkun hemm ċertu żbalji li jista' jsiru wara kollox aħna da kulħadd tuman. Inti fehm daqqa jiżbaljaw il-coaches daqqa jisbaljaw, jiġifieri eħe. Però naħseb ovvjament l-ideali li dwar jekk hux Daniele Doveri ux l-iktar bnidem ideali biex jirrefja din l-logħba. Naħseb l-iktar nistgħu nikkumentaw fuqha, ovvjament wara li tispiċċa l-logħba biex
Jekk, għax rridu naraw u nanalizzaw sew id-deċiżjonijiet li jittuħdu tul il-logħba kollha, ġifieri meta tara logħba titħares leha as a whole. Ovvjament naf li xogħol ir-referis mhux wieħed faċli, speċjalment meta jkunu qed jirrefjaw konfronti diretti jew derbis bħal m'għandek id-derbi mal-Milan, id-derbi tal-Italja mal-Juve, insomma, jiġifieri nemmen li anka apparti kif dejna nsemmu aħna l-ewwel il-pressjoni li tkun fuq il-coaches, fuq il-players u hekk, anka referees, xi tip ta' pressjoni ħaj kollha fuqhom u rajna kemm il-drabi li referi jiġifieri jitlef il-kontroll tal-logħba. Ovvjament qed insemmi l-kontroll qed nittama lir-referi Daniele Doveri u l-assistenti tiegħu kemm jistgħu jipprovaw iżommu l-logħba taħt kontroll għax nafu li ovvjament ħad tkun logħba kif dejjem tkun derbi t-Italja mimlija b'emozjonijiet, b'supporters, ovvjament nafu l-supporters fil-grounds kif jirreagixxu, jisafru xafin, ġifri anka l-players nifisom ġieli ikunu nervużi mor jipprovaw jihdu għama referi, jiġifieri naħseb iktar ħaġa importanti jiena li l-referi jipprova jżomm il-logħba taħt kontroll biex hopefully kif qed inti qegħdin naqbel miegħek il-logħba kemm jista' jkun tiġi r-refja ta' sew. Issa sfortunatament jekk inħarsu li track record ta' Juventus, sfortunatament ninnotaw li fil-passat eħe inqalgħu naqa' kontroversi mhux ħażin. Anka riċentament ovvjament fi żmien iktar fl-antik, jiġifieri eħe, però naħseb dak hu s-sigrit tiegħna ta' referis li ħatkun logħba diffiċli, ħajkun hemm ħafna pressure, però kemm jista' jkun għandhom jagħmlu ħilitom kollha li jżommu l-logħba taħt kontroll. Ovvjament faċli tgħidha meta tkun wara screen u mhux inti qed tirrefja l-logħba, imma naħseb dak l-iktar ħaġa li jistgħu jagħmlu. U bħala kumment jekkux l-iktar bniedem ideali mbagħad naraw wara l-logħba. Wara li naraw id-deċiżjonijiet u nanalizzaw id-deċiżjonijiet li ttieħdu fil-logħba kollha b'mod kollettiv. Sewa wis, mela l-ħarġ x-kummenti Dexter Portelli, Granded Uwi u Gilmore b'sajla jgħid jgħidlek niltaqgħu fl-Ewropa League, nsellem ukoll lil Dexter u lil Gilmore. Mela, grazzi. Baru antiki tagħna. Eżattament. Grazzi li l-ek għadim u grazzi li l-ek nikol tal li jattendajt u għal-program tal-lejla. Grazzi u kol t-mur l-sponsors tana li huma Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber. Kenna program l-iktar interessanti l-lum, naħseb li t-għal program li għad kenna fl-istoria ta' botta u risposta imma naħseb għet mill-aktar interessanti. Wasalna biex u kol s-santukom raħjil tax ser kolna qoddimna fil-ġranet illi ġejjin. Għada fis-sitta u nofs jirritorna l-programm Mixzon fejn ser ikolna reazzjonijiet tal-logħbiet Milan Salzburg, Liverpool Napoli u Juventus Paris Saint Germain mal-YouTubers tagħna Clayton Zammit, Copyright Chris u Mark Schembri rispettivament kif qegħdin taraw. Mbagħad il-ħadd fil-11 u kwart xandira diretta ftit momenti wara t-tmim ta' derbi d'Italja. Illum qegħdin taraw il-Edim u l-Nikol, nhar il-ħadd se taraw lili u l-Mark illi se nkunu qegħdin ukoll ngħidu tagħna fuq dina l-logħba. It-tnejn u mbagħad jirritornaw it-tliet YouTubers l-oħra tagħna, iċ-ċomba, Jude u Chris għall-logħbiet Milan Spezia, Aston Villa Manchester United u Tottenham Liverpool. S'issa l-ħin huwa fit-8 jista' jkun li jinbidel ovvjament noħorġu ir-riklam it-tnejn f'nofsinhar fejn hemmhekk ukollkom kollu l-ħin eżatt ta' meta ser jixxandar il-programm in kwistjoni u mbagħad l-erba' fil-11 u kwart ikolna il-raba program mis-sensiela Mix Zone fejn fih
L-ewwel konna l-Clayton żammiet iċ-ċomba bil-kummenti tal-logħba Cremonese Milan, kummenti rrekordjati. Mbagħad nidħol jien live għar-reazzjoni ta' Inter Bologna f'nofs il-ġimgħa ikollna s-Serie A għal darb'oħra. Imbagħad il-ħamis ikollna il-programm li jmiss mis-sensiela botta u risposta. Kull ma se ngħidilkom huwa biss segwu n-network tagħna u min jista' il-programm ta' nhar il-ħamis titilfuhx. Għalissa ma nista' ngħid xejn qegħdin naħdmu fuq xi ħaġa, imma niggarantilkom jien ġo min issa illi jekk li għandna fras ngħid nexxi se tieħdu pjaċir intom u se neħdu pjaċir aħna għaliex ħadkun ħanejdu hekk sorpriża sabiħa għalikom is-segwaċi tagħna u wkoll grazzi żgħira lilkom illi ssegwiuna u wkoll grazzi żgħira talli qarribtuna lejn l-4500 like din il-paġna, so this will be our thank you lilkom is-segwaċi tagħna. Ovvjament nisperaw li dak li qegħdin naħdmu fuqu għal nhar il-ħamis li ġej jirnexxi. Għalissa mhux se ngħidilkom xejn u mbagħad komplu segwu l-programmazzjoni u n-netwerk tagħna kollu biex eventwalment u mbagħad tkunu tafu se jiġri l-ħamis. Ftit momenti wara li jispiċċa dan il-programm jekk il-ħaqtuh issa jitla' ukoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube għal daqstant. Importanti illi tafsu dik is-subscribe fuq il-kont l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube il-għaliex hemmhekk ukoll se ssibu il-kontenut kollu illi noħorġu prattikament ta' kuljum fuq l-istazzjon tagħna ta' Facebook. Min hawn ftit ieħor fuq l-istess fuq din il-paġna ta' Facebook ukoll se jkollkom l-aġġornamenti li rigwardaw il-Biofi Challenge League, il-lobit waslu biex jispiċċaw ukoll missemnu ftit ieħor intellgħu aġġornament. Għada filgħodu niftħu bir-riżultati tal-kampjonati taż-żgħażagħ sezzjoni de kif qegħdin taraw ukoll il-paġna li nkollu għaddejja, grazzi wkoll il-Mark Xkembri, James Said, Wayne Mikallef, Daisil Tabonelli wkoll jikkollabor qed jikkollaboraw qed ituni daqqa tizzew biex inkomplu inkabru u namlu diversi kontenuti fuq din il-paġna. Minħatija jissakem nerġa narakom nar il-ħadd għall-programm Mixzone ta' Juve Inter. Ma tfadalli xejn ngħidilkom, ħlif grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl it-tajjeb ħudu ħsieb. Wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.